għamlet. Provat taħrab. U ħanajdlek tal-oħra s-samlita bi kbira d-darba. Mill-li qalt li ommi mhux provat taħrab biss. Mela x'għamilt? Serqet mobile ta' klient provat iċċempel barra. U nexxiela? Jisir rispondi. Edin live minn One Complex fil-Marsa, terġa tibda l-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista. Il-programm jibdaw, dawk huma n-numri, dawk huma t-telefons li rridu nisimgħu iċemplu bl-iskop li tagħtu donazzjoni tagħkom bris il-Partit Laburista. Tara direttur. Mela, serħa tajba, sinjuri, nilqakom għal dan il-programm speċjali ta' pjazza maħna naqdu kol sindki u viċi sindki ta' diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex u għal dastant Nolan jista' introduċihom. Ekku, maħna nibda minn din in-naħa għandna l-sur fakkarni waħda. Vince Bonello, viċi sindku tal-Ħamrun. Eżatt, u viċi sindku tal-Marsa l-sur Joseph Sherry, nkomplu il-din in-naħa. David, x'Kembri u xek? Sindku tal-Rendi u Gail Emanuele, viċi sindku ta' Floriana. Isna kor. Isna kor. Ma jimpurdax. Issa, dawn huma it-telefons li jridu li kom iċċemplu bl-iskop li tagħtu id-donazzjoni tagħkom bris il-Partit Laburista. Numri huma hemmhekk huma importanti ejja ħanibdew nisimgħu, ħanitkellmu magħhom. Il-bieraħ kellna ġabra mhux ħażin, kellna somma li tlaħqet kważi 170,000 euro. Għad fadlinna sanara l-ħat li ġej u għalda stant wieħed jistenna li din is-somma tkompli tikber għaliex huma il-partit huwa fil-bżonn ta' finanzjament minna ħatakom bl-iskop li kun jista' ikompli bil-ħidma tiegħu bris il-iktar ġid għall-pajjiż. Emma, għandi permetti li fik ħanaraw. Mela, minuta. Hello, sinjura. Iva, min intek jogħġbok? Tixtieq li nsemmik? Carmen Camilleri mill Fleur de Lis. Grazzi ħafna ta' donazzjoni tiegħek edha live palissa fuq One. Grazzi, sinjura. Grazzi ħafna. Ejja, dawk irridu, ejja, ċemplu, sinjuri. Mela, ħantukom daqsxejn ta' pariri. Isema'. Emmen daw il-gruppijiet Occupy Justice Repubblika ħafna minnhom nies jaqbżu minn dajsa l-oħra. Ma tiddejja illi membri tal-partit tiegħek huma attivi ħafna kważi kważi. Fek tissemmi li xi ħadd. Ma tafx. Ma naf lejek, ma nafx. Tix tgħix Malta mela ta'. Minuta. Occupy Justice. X'inhi relazzjoni tiegħek ma' min? Skont ma' min? Ifhimni, il-telespettaturi mhumiex ignoranti. Dawna qishom qed jiżolawk. Naħseb li skorrett u maħbet tiegħi u naħseb għandi relazzjoni u magħna tajba ħafna. You have pay your respects in court. Don't go to the police station and pay your respects there. Shame on you. Bunch of truth. U allura għalfejn għandhom in-nazzjonalisti jibqgħu jittamaw. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15,000 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061 8900. Tistgħu wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. Fisem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Ekku kif għedna aktar qabel illum għandna panel ġdid magħna u nixtieq li nibdew nisimgħu l-appelli tagħhom dawn is-sinjuri rappreżentanti tal-lokalitajiet minn madwar Malta u Għawdex. Nixtieq nibda bik Gail Emanuele, viċi sindku tal-Floriana.
inkomplu niġġeddu isem sabiħ, isem pożittiv. Inti li wkoll għadek żgħira għandek triq kbira quddiemek, il-Partit Laburista wkoll għandu triq kbira quddiemek. Jiġifieri x'tgħidilhom min-nies? Inħeġġuhom iċemplu ħafna. Ekku, infatti huwa tajjeb li n-nies iċemplu sabiex ikunu jistgħu jgħinu l-Partit Laburista li b'dan il-fondi ħafna nies ikunu jistgħu wkoll ikomplu fuq bil-ħidma ħalli ngħinu l-partit u l-partit ikun jista' jagħmel ċertu inizjattivi oħra u nkomplu anke naħdmu fuq il-manifesti li dejjem enfatizzajna li nippruvaw nimplementaw ukoll. Allura blajnuna ta' kulħadd inħeġġeġ in-nies u nħeġġeġ ukoll ovvjament il-Furjaniżi kollha xem jiena mill-Furjana u qed nirrappreżenta wkoll il-Furjaniżi sabiex iċemplu u jagħtu donazzjonijiet tagħhom ukoll. Ekku, fuq in-naħa l-oħra miegħi għandi l-sur Dave Kembri, Sindku tal-Irendi. L-appell min-naħa tiegħek min-naħa tal-Irendi wkoll. Ovvjament l-ewwel ħaġa biex iċemplu wkoll. Propju l-ewwel telefonata kienet propju minn residenta Rendija. Familja Rendija li huma soċjalisti u ferm għal-qalbhom il-partit u qegħdin jaraw il-ġid li hija tħiereġ minn dan il-moviment. Ekku, nixtieq ngħaddi għal din in-naħa, ħanħodha jiena t-telefonata ma importax. Mela, sakemm inkunu qed tagħti il-kumment tiegħek. Is-sur Joseph Sherry, Viċi Sindku tal-Marsa. Il-mikrofonu f'idejk, it-telefonata f'idi, all right? Tajjeb. Insellem it-telespettaturi kollha, nixtieq nagħmel l-appell tiegħi biex kemm jista' jkun inkomplu nagħtu donazzjonijiet tagħna ħalli l-partit ikompli jiġġedded. Ejja niftakru li l-Partit Laburista fil-Gvern kien dejjem l-arkitett ta' dak kollu li għandna, aktar servizzi soċjali, benefiċċji dak kollu. Il-Partit Laburista jagħti mħabba. Il-Partit Laburista ma jagħtix kliem li mhux suppost ngħidu. Il-Partit Laburista jagħti lura lin-nies dak li hu tan-nies b'rispett u b'dinjità. Vincent Bonello, Viċi Sindku tal-Ħamrun, l-appell min-naħa tiegħek. Jiena taf xi ngħid, jiena ngħid li min jinvesti fil-Partit Laburista hekk naraw il-passat ikun jaf li l-investiment tiegħu se jiswih aħjar għaliex għax il-Partit Laburista itik ħafna iktar minn dak li tajtu inti. U ta' dan intu aħna konna rikonoxxament għall-partit li għandna. Ekku, nirringrazzjakom ħafna tal-kommenti u l-appelli tagħkom, ovvjament nibqgħu inħeġġukom. Illum il-ġimgħa forsi dak li jkun ħareġ nagħmel l-familja jieħu drink wara ġimgħa xogħol u ta' min nissuġġerilkom illi iva tieħdu ħsieb fil-Partit Laburista, jkollkom f'moħħkom il-Partit Laburista. Min forsi tad-donazzjoni diġà tiegħu ngħidulu kompli mexxi il-messaġġ tal-Partit Laburista. Messaġġ importanti ħafna u messaġġ pożittiv u x'hekk Karl. Importanti illi niftakru dejjem illi kull filgħaxija qed nagħmlu l-kollegamenti tagħna live ma' diversi lokalitajiet f'Malta u Għawdex u għaldastant wieħed irid iżomm f'moħħu illi l-kumitati sezzjonali qegħdin maqsumin skont id-distritti tagħhom u qegħdin jiltaqgħu fil-lokalitajiet prinċipali tagħhom. Issa wieħed irid ikun biex inkunu lesti llejla għall-ħabta ta' 6 minn hawn ieħor se nagħmlu kollegament ma' Żurrieq fejn hemmhekk se jkollna lil Marisa D'Amato mal-rappresentanti tal-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Laburista ta' dak id-distrett, u mbagħad il-lejla se nagħmlu kollegament live mal-lokalità tan-Naxxar fejn hemmhekk se nkomplu niġbru il-fondi għall-Partit Laburista bil-kumitati tal-lokal taż-żona tad-distrett illi jiltaqgħu propju hemmhekk flimkien mal-uffiċjali tal-Partit Laburista. Iktar li nistgħu ngħidu wkoll li għadna għaddejjin bil-irkan tal-dak li huwa dik li karikatura tal-personalitajiet kollha politiċi li kienu involuti fil-ġlida kontra l-imxija tal-coronavirus. L-inkwatru huwa affirmat mill-protagonisti kollha. Il-prezz beda minn €200 għal min irid jitfa' l-offerta tiegħu jista' jċempel il-Partit Laburista l-kwartieri il-Ċentru Nazzjonali Laburista bl-iskop illi jkun jista' jitfa' l-offerta tiegħu. Issa, minn hawn ftit ieħor kif għedtilkom se nagħmlu kollegament mal-Żurrieq se ngħatu wkoll magħna il-Ministru Clint Camilleri, Ministru għal Għawdex, infakri l-Għawxin għada se nkunu magħkom ukoll għal
għax dan il-programm speċjali se jkun ukoll immirat għall-Awċin u hemmhekk se jkollna wkoll lill-kumitati Awċin li se jkunu qegħdin jippreżentaw il-donazzjonijiet tagħhom wara il-ġabriet li saru fil-lokalitajiet kollha. Nieħu l-opportunità mill-ġdid li nirringrazzja lil Emanuel Kuxkiri għal ġabra li jagħmel lokalità Malta u Għawdex għal dawk il-helpers u l-volontira kollha, il-membri kollha tal-kumitati li daru bib ukoll madwar Malta u Għawdex u ta' dan aħna nirringrazzjawhom. Mela, ftit tal-ħil ta' jimilu il-gvern immexxi minn Robert Abela nieda sensiela ta' inċentivi bl-iskop li jerġgħu iqajmu l-ekonomija ta' pajjiżna fuq saqajja wara waqfa fl-ekonomija tagħna bl-iskop li nkunu nistgħu nindirizzaw din l-emerġenza tas-saħħa. U l-inizjattivi għal ġenerazzjoni ekonomiku kienu bosta. Ħan niftakru ftit li huma. Mela, merba lura, għedin segwu l-program speċjali ta' Pjazza fejn għedin niġbru il-fondi bris il-Partit Laburista. Mela ftit ieħor ġena għatmana wkoll il-Ministru Clint Camilleri samurru għal pawza ta' ftit riklami kif niġu lura se jkollna lil Clint Camilleri kif ukoll lill-kollegament minn Miżurri kif ukoll nkomplu nitkellmu mas-sindki u l-kunżilliera tal-Partit Laburista li din jieħdu telefonati tagħkom. ċemplu dak huma numri importanti, sinjuri, minn ftit ieħor. Tired of cleaning up? House cleaning, office cleaning, window washing, commercial cleaning, and much, much more. Bad Boy Cleaners. And Uncle Matt's Kitchen noffru servizz ta' home delivery għal bosta lokalitajiet b'varjetà ta' ikel bnin bħal aġġin bil-frott tal-baħar, il-pizza ta' Pierre, vegan Thai curry, fish and chips, fenek moqli kif ukoll għażla ta' insalati friski. Dawn kollha jistgħu jitwasslu ġewwa djar tagħkom minn 3 stabilimenti tagħna ġewwa l-Bird Park fis-Salina, l-Imsida kif ukoll ġewwa Marsa Scala. Taqilgħu xejn u t-tisjir ħalluh f'idej Uncle Matt's Kitchen. Mela, merba lura naqdu magħna l-Ministru Clint Camilleri, Ministru Għawdex kif ukoll il-Ministru Jose Herrera. Serata tajba lilkom. Lilek ukoll. Clint, l-ewwel nett, ejja, nħeġġu l-Awċin għadha se nkunu għandhom u l-iktar importanti huwa għalfejn qegħdin hawn illum. Ekku, importanti li il-Partit Laburista nkomplu nsaħħuh anke b'mod finanzjarju u għal daqstant l-appell tiegħi minn hawn mod partikolari issa lill-poplu Awċi sabiex ikun anke ġeneruż fl-għotjiet tiegħu sabiex il-Partit Laburista jkompli wkoll jissaħħaħ il-Partit Laburista li qed jagħmel ħafna ġid lill-poplu kollu, il-Partit Laburista wkoll li tagħna biex ngħidu gvern li kien qed imexxi għadwa timexxi u ser jibqa' jmexxi l-pajjiżna l-qoddim. Gvern li jridu ngħidu li anke performija b'mod tajjeb speċjalment tul l-aħħar xahrejn tlieta tal-pandemija u sewwa proprju wkoll iż-żmien li nħarsu l-qoddim u nimxu l-qoddim. Għaldaqstant l-għajnuna ta' kulħadd hija ferm apprezzata u nħeġġeġ lil kulħadd sabiex jagħmel il-parti tiegħu u jgħin il-Partit Laburista. Jose. Għonet nsellimlek, jina nikondividi l-istess ħieb
tal-kollega tiegħi. Naturalment, biex il-Partit Laburista jikompli jkun partit b'saħħtu u jkompli jkun partit li jwassal il-messaġġ politiku tagħna jrid ikollu l-mezzi. Naturalment aħna l-mezzi nġibuhom mingħand is-supporters tagħna. Allura jiena wkoll qed nappella l-ewwel qed nappella lin-nies li kelli naf, jiġifieri n-nies tal-ewwel distrett illi bħal dejjem jerġgħu jkunu ġenerużi u jgħinu kif dejjem għejnu. U t-tieni nett nappella lill-poplu Malti u Awxi wkoll sabiex kemm jista' jkun jgħinu l-Partit Laburista dan il-moment. Nifhem, napprezza li ma dejniex minn żmien diffiċli, però aħna l-poplu ma abbandunajniex f'dawn żmien diffiċli, il-gvern mexxi minn Robert Abela u ħa inizjattivi neċessarji kollha sabiex ma ntilfux l-impjiegi, sabiex jipprova jixpruna l-qudiem l-industrija u l-kummerċ fil-pajjiż, ħa deċiżjonijiet fuqhom u deċiżjonijiet tajbin u naħseb li l-mod ta' kif il-gvern handilja din il-kriżi kienet mod eżemplari u naħseb li allura jidher biċ-ċar li l-gvern Laburista huwa neċessarju għall-benesseri tal-poplu Malti u allura naħseb dan għandu jixpruna aktar in-nies biex jgħinu lill-Partit Laburista jmexxi l-qudiem il-missjoni tiegħu. Mela, minn hawn ftit kif qedilkom se ngħaddu ma' Sur Referem Marisa D'Amato, forsi nerġgħu nitkellmu ma' Nolan Isfel, forsi nisimgħu aktar kollegamenti ma' telespettaturi u partitari li din iċemplu u jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom. Nolan, għal darb'oħra. Ija Karl, għawek il-telefonati bdew jimxu ftit, pero ovvjament dejjem inħerġu l-kull minnet jarana anka l-dawk li diġa taw il-donazzjoni tagħhom sabiex iħerġu l-familjari tagħhom. Jiena Karl, nixtieq nikkommenta naqra u ngħid li għalfejn għandek iċ-ċempel inti għaliex jekk taqbad l-aħħar 5 xhur jekk minn sejjer żball kemm ilu Prim Ministru Dr. Robert Abela. U taqbad l-aħħar 5 xhur ta' Adrian Delija naħseb kienu jisom ix-xita u n-nida jekk forsi qed nitkellem sew għax ukoll naħseb qed inbenġilha. Jiġifieri għalhekk inti għandek taqbad u ċempel hawnhekk qegħdin naraw organizzazzjoni sħiħa forsi t-telespettaturi ftit li xejn jaraw l-organizzazzjoni kbira l-għandna u minn wara l-Kamras. L-organizzazzjoni wkoll fejn jidħol iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Għalhekk dan huwa investiment, għaliex aħna mhux ħanoqogħdu ninħlew imma d-donazzjoni tiegħek hija investiment fil-politika, politika importanti ħafna li hija tiwassal il-Partit Laburista. Jekk forsi il-telefon imma provajt nixtieq nieħu telefonata ma naħsibx li ħanħotijak. Hello, Sinjura. Grazzi ħafna. Nista' nsemmi minn inti? Inselmulek qegħdin live minn One Complex, inselmulek anteja. Bye, thank you. Dak ukoll, irridu nisimgħu aktar telefonati però. Mela, hawnhekk ġibt dak li famuż inkwatru li għattilkom bih iktar kmieni, dan inkwatru fih karikatura bil-Prim Ministru, deputat mill-Prim Ministru, għandek il-Professor Charmaine Gauci, għandek il-Ministru Byron Camilleri, minn iktar għandek il-Michael Falzon, Ministru kif ukoll Silvio Xkembri, iffirmat kollu, iffirmat mill-personalitajiet kollha u dan qed ikun irkantat u irrid inkorreġi ruħi għal dak li għattilkom ftit iktar kmieni. Min irid jagħti l-offerta minn 200 euro il fuq hemm il-pledge line fuq l-iskrin tagħkom u dak huwa n-numru illi għandkom iċċemplu bl-iskop li tagħtu l-offerta tagħkom għax dan huwa letteralment ta' min jakkwistah għal raġuni li huwa collector's item. Iffirmat oriġinali mingħand il-personalitajiet kollha illi hawn f'dan l-inkwatru. Mela, għal darb'oħra għand Clint, huma jiem importanti għall-Partit Laburista għaliex fuq kollox dan qed isir kollu fl-isfond tat-tema flimkien niġġeddu. Ejwa, huwa importanti ferm, dan huwa proċess li ovvjament kull partit għandu bżonn, speċjal Partit Laburista sabiex mod ovvju jkun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu, jista' jwassal il-messaġġ tiegħu kemm bil-mezzi tax-xandir tal-Partit Laburista bħal huwa il-One, il-One Radio, kif ukoll inkomplu nissapportjaw u nsostnu lill-istess partit. Huwa importanti li l-partit politiku jkun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu
Għal daqstant huwa żgur importanti li anke f'dan iż-żmien iridu nkomplu issa niġġeddu, nkomplu ħarsu l qudiem u nkomplu wkoll naraw li fl-aħħar mill-aħħar dan il-partit li minn dan il-partit jifforma il-gvern preżenti naraw li kompli propju biex il-qoddim. Għanna bżon nitkellmu wkoll dwar Għawdex u kif benefika wkoll Għawdex mhux biss tkontu gżira illi rnexxielkom iżommu kontroll totali fuq l-imxija, iżda intom l-ekonomija Awċija diġà telqet. Ekku, rridu ngħidu li pandemija affettwat l-pajis kollu, Għawdex bħal Malta ħal prekauzzjonijiet kollha neċessarji, ħadna wkoll deċiżjonijiet forsi kemm xejn diffiċli bra preċedent bħal meta żammejna milli persuna kemm Għawċi kemm Malti jaqsam bil-vapur mingħajr in-neċessità. Kienet deċiżjoni jibsa. Kienet deċiżjoni jibsa li informat li qatt ma ttieħdet, però ħassejna li għandna bżonn tittieħed sabiex anke nissalvagwardjaw lill-popolazzjonijiet tagħna fiż-żewġ gżejjer, però issa ovvjament once li għandna l-pandemija taħt kontroll bil-ħidma kbira ta' dan il-gvern, irridu nħarsu l-qudiem, irridu nħarsu l-qudiem kif propju qegħdin nagħmlu bħalissa, irrid ngħid li Għawdex diġà qiegħed jesperjenza żieda fit-turiżmu intern id-darba, ġifieri dawk il-Maltin li qegħdin jaqsmu lejn Għawdex sabiex ukoll igawdu Però issa aktar minn hekk iridu wkoll naraw li nibqgħu nsaħħu t-turiżmu intern, anke b'inċentiv li ser nkunu qegħdin nħabbru fil-jiem ġejjin oħra daw. Sabiex nattiraw aktar turizmu internu. Għaxilhom kien hemm biex jeħeġġu n-nies imorru l-belt ukoll. Apparti dawk nazzjonali li ħabbar il-Prim Ministru dak li il-vouchers, it-traħis tad-dawlu l-ilma għan-negozji, il-sussidju għal-kera għal-negozji. Il-Ministru José forsi jippreferi li jmorru l-belt aħna nkunu qegħdin inkollu biex biex aktar lejn ħadd. Hemm xi ħaġa għal kulħadd. Ekku. U l-inċentiv issa propju li ħabbar dan il-gvern anke permezz tal-vouchers żgur li ser jagħtu nifs mhux biss lil poplu tagħna kollu li ħajkollu biex ngħidu hekk il-flus fideh sabiex ninċentivawhom jibdew jerġgħu jkun smaw jerġgħu jibdew joħorġu jmorru ġar restaurants, ħwienet, eċetera. Però aktar minn hekk ukoll nkunu qegħdin ngħinu lill-businesses li f'dawn l-aħħar xarejn b'mod ovvju slawjaw anke nagħlqu minħabba il-prekawzjonijiet li kien hemm bżonn jittieħdu u issa proprju rridu nerġgħu nibdew ndaw ir-rota diġà bdiet iddur qegħdin naraw sinjali pożittivi ferm kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex u issa wkoll once li propju ftit tal-jiem oħra 15 oħra jiftaħ l-airport fl-ewwel ta' Lulju, nridu wkoll nibdew nerġgħu nattiraw it-turiżmu lejn pajjiżna, turiżmu b'mod għaqli sabiex mod ovvju nkomplu ngawdu mill-ġid li dan il-gvern irnexxieli joħloq f'dawn l-aħħar 7 snin. Mela, qabel ma ġie għandek, José, għax din importanti, prepara ruħek, għax fuq il-kreattività tagħna l-Maltin issa, llum rajna eżempju ċar fil-konferenza tal-aħbarijiet fejn tħabbru l-inizjattivi biex in-nies imorru l-belt. Ġifieri m'hawnx il-festi, imma hemm il-bandalori, ħajkun hemm il-banet, eċetera, dan hu ftit mill-miżuri. Ħanaraw daqsxejn dawn il-pariri għalfejn għandkom tagħtu donazzjoni għall-Partit Laburista. X'ħajamel? Ħanqumu jekk hemm bżonn kuljum biex niġġieldu aħna. Dan huwa x-xejn ejja ħanajdlek jien. Illi da surplus illi ilu jgħid illi ħoloq la nafu fejn hu u laqqas jaf fejn qiegħed huwa stess. Mela fejn hu da surplus? Min ħadu da surplus? Fejn qiegħdu da surplus? Fejn hu is-surplus li tant tiftaħar bih il-partit tagħna, il-Partit Nazzjonalista u aħna ma nistħux. Il-Ministru tal-Finanzi illi xeba iwaqqana għar-redikolu l-iskantat Edward Xikluna. Ħankun jibes ta' fil-kelma ma ħanuża. Huwa ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ. U l-Partit Nazzjonalista meta jitkellem ma jitkellimx fil-vojt. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036.
Għal donazzjoni ta' 50 euro, ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Mela, Jose Herrera, Ministru għal-Kultura, konna titkellmu qabel ma morna biex naraw dan il-parir importanti ħafna għalfejn meħtieġa biex tagħti donazzjoni għall-Partit Laburista. Il-kreattività, għax mhux biss tfassal strateġija ekonomiku, trid tkun kreattiv, mhux biss fil-miżuri, iżda wkoll biex verament in-nies toħroġ barra u tkun konsumatur li għandna bżonn. Fil-fatt jiena qed nutilizza dekasteru tiegħi mod kreattiv biex niġġenera attività ekonomika u kommerċjali. Meta titkellem fuq kultura, meta titkellem fuq arti kreattiva, qed tinkludi kważi kollox fiha. L-espressjoni tal-bniedem. In-nies ma jgħixux biss billi jmorru jieklu, jmorru d-dar, jaraw television u jordu. Imma in-nies joħorġu biex jelevaw il-kwalità tal-ħajja tagħhom. U sfortunatament minħabba l-Covid kollox islowa, nagħlqu teatri, nagħlqu mużewijiet, ma ġewx iżjed turisti, għavja kellek slowdown. Allura qed nuża il-Ministeru tiegħi, ovvjament, mod kollaborattiv mal-entitajiet kollha li jaħdmu fil-Dikasteru tiegħi biex ninġeneraw l-ekonomija. U apparti l-miżuri kollha li qed nieħdu kontinwament, illum semmejta inti mod koordinat ma' diversi dikasteri oħra qed nagħtu injezzjoni ta' kważi 800,000 euro biex nixprunaw aktar attività ekonomika għal-belt. Għaliex? L-għunet il-belt hija l-belt kapitali u għallura għandha tkun dejjem il-mutur tal-attività ekonomika fil-pajjiż. Tradizzjonalment 90% tal-barranin jitlu l-belt. Ħafna negozjanti u ħafna nies investu mijiet ta' miljuni ta' euro l-belt. Wara l-vallettajtin, il-belt ġiet riġenerata. U allura kien tnub ħasra li kollox qed jikkwieta. U llum ħadna dik l-inizjattiva. Qed nużaw l-arti u l-kultura u l-patrimonju tagħna biex aħna nixprunaw attività ekonomika. Però mhux biżejjed il-belt, ovvjament din it-tip ta' atmosfera rridu nkattruha. Għada se jkolli press conferencing, pereżempju, fejn sa ngħin mod dirett ħafna każini tal-banda, entitajiet kulturali. Tisimgħu kemm huwa importanti dawn aħbarijiet importanti daw. Biex dawn ma jmutux. Għaliex is-sena ovvjament l-introdu tagħhom naqas, ma tfissirx mhux se jkun hemm il-festa minn barra. Allora nagħlqu l-każini għax ma tis-sena din sena nagħmlu. Fundraising m'għandhomx ma kellhomx. Allora ħanejnuhom kollha. Mill-ġimgħa l-ġimgħa kważi ġurnata wara ġurnata jien qed nieħu dawn it-tip ta' inizjattivi biex nixpru. Nixtieq ningrazzja il-Kunsilli Lokali. Il-Kunsilli Lokali qed jiġu parti importanti wkoll. Li huwa wkoll parti mid-Dikasteru tiegħi, pereżempju llum irid ningrazzja lil Alfred Zammit u lill-Kumitat tal-Belt illi qed jikkooperaw magħna anke f'dak li huma permessi, dak li huma pariri li qed jagħtu qed jikkooperaw mad-Dikasteru tiegħi pjenament kif qed jikkooperaw magħna kull kunsill lokali li aħna navviċinawh biex nagħmlu xi attività. Jiena nixtieq li bdejna mill-belt, però nixprunaw issa attività ekonomika. Ħadd tifrixha wkoll mal-bliet u l-ħula. L-idea hija li nifirxuha bdejna mill-belt nifirxuha mal-bliet u l-ħula kollha tagħna. Interessanti. Biex inqajmu l-attività, ħal dak li jkun joħroġ. Jiena tħadd il-belt pereżempju għamilna daw il-films. Dak li jkun x'għamilna, mela tmur tara film. Għażilna l-iktar films popolari għadna biex jattiraw in-nies. Tmur hemmhekk tara l-film xejn, però ma ħallinix bars jew take away jew xejn. Għalfejn biex in-nies meta jmorru hemm jitlu l-belt imbagħad jew jagħmlu ftit shopping, jixtru mill-ħwienet, jew jixtru jmorru restaurants. Dik l-idea kif qed nagħmlu l-belt, irridu nagħmlu l-birgu, irridu nagħmlu l-ħamrun. Il-Marsa għandna pjan dalwaqt inħabbru kif se nipprova nirriġenera il-Marsa wkoll. Importanti ħafna. Għax il-Marsa hija waħda mill-areas li intlaqdet ħażin. Mhux biss minħabba l-Covid, ma anke fenomenu tal-immigrazzjoni u affarijiet. Il-ħamrun ukoll huwa post li tradizzjonalment. Insomma, riġenerazzjoni kulturali. Bil-mod irridu nirriġeneraw il-pajjiż. U kif qed tajt qed nużaw il-kreattività tagħna biex l-ewwel nġeneraw turiżmu intern, attività ekonomika interna, lawċin, laki. Għax għandhom il-Maltin turisti. Jiena għamilt weekend hemm ġimgħa l-oħra mifquq bin-nies. Il-bieraħ tlajt f'imkien ma' Clint, għax għal volja għawda kriżi ekonomika, stajt jena hekk,
l-investiment infrastrutturali għadu għaddej Clint. Il-bera il-lonċjajna forsi l-ikbar proġett infrastrutturali li għazzaraw dir f'dawn l-aħħar 20 sena. Li huwa mużew state of the art li ħajswa kważi 10 miljun euro. Li se jkun mużew interattiv ma' nies li kien unura lija li flimkien ma' Clint ftaħniex. Ġifieri l-attività tad-dekasteri tagħna nonostante kollox bajna għaddejjin b'ritmu maġġel ħafna. Mela, direzzjoni tajdu li jekk għandix il-kollegament l-est ma' Żurriq, jekk fil-kas minna u ftitew li tkellmu ma' Marisa D'Amato li għandha l-ħbib u komitati tad-distret. Mela, minna u ftitew sa nagħmlu kollegament ma' Żurriq, nerġa' ninżel għand il-sindki isfel u l-kunsilliera. Nolan, kif inti sejjer? Tajjeb, Karl, tajjeb, ovvjament l-appell tagħna ma jieqaf qatt. Nixtieq forsi noħoġ kummenti oħra ma jimpurtax. Rajt it-telefonati, ovvjament għandna bżonn iktar, għalla volja għadna l-ġimgħa, ma l-appell tiegħek għal darba oħra ma jimpurtax. Iva, ċemplu. Fil-fatt huwa gburi li mit-telefonati li ħadna tnej minnhom kienu meqrendi, ma mbagħad monna żejtun, monna San Ġwan, monna l-Mellieħa wkoll, jiġifieri hawn firxa kbira. Il-partit għandu bżonkom u ħin li aħna wieħed jgħin b'kontribut ikun kemm ikun għal din l-an nobli. Joseph, xerri nixtieq nħu kumment minn għandek ukoll. Jiena kelli ġiex telefonati mhux ħażin, però kelli telefonata partikolari li baqgħet ġo qalbi. Ċemplet maranzjana, għat li għandi 82 years, għat li jina ma tax nistantik. Għat li ħanati xaħġa, għat li xil-Partit Laburista li dejjem fil-gvern, għat li dejjem zid li l-pensjoni. U verament apprezzaj dal-kummenta din il-mara. U minna u nejdila grazzi. Eżatt, nirringrazzjaw lil kulħadd tad-donazzjonijiet kollha tagħkom. Nixtieq ukoll jiena naħseb taqblu miegħi l-koll kemm intom illi kenna din il-pandemija, pandemija li laqtet id-dinja kollha tista' tgħid, imma pandemija li Malta ħarġet minna bl-unuri nistgħu ngħidu llum il-ġurnata. Nowlin, ħaninterrompik għax qed naraw il-shots ta' drone ġejjin live miż-Żurriq fejn hemmhekk qed naraw l-irdumijiet u l-eliq li hemm biswit ir-raħal pittoresk ta' Żurriq u batwit iż-Żurriq miegħu u hemmhekk hemm Marisa D'Amato illi se titkellem mal-membri tal-kumitati. Insellem lit-telespettaturi numerużi kollha tal-programm Pjazza ninsabu iż-Żurriq nisejdilkom fl-ogħla parti ta' dan ir-raħal pittoresk għaliex ninsabu fi ġnien il-ġibjun hawnhekk ingodu minn ħafna veduti sbieħ sija tal-baħar kif ukoll tal-irħula li jdawru dan ir-raħal. Flimkien miegħi naturalment għal maratona ġbir ta' fondi naqdu l-amministrazzjoni tal-partit kif ukoll il-kumitati lokali li llum ser jagħtu donazzjoni tagħhom. Naturalment l-appell tagħna lilkom kollha hemm barra jmur biex il-partit ikompli wassal il-messaġġ tiegħu jkompli wettaq il-manifest elettorali tiegħu. Flimkien magħna jingħaqad il-President Daniel Mikallef lil Catherine Fenek, is-Segretarju Eżekuttiv kif ukoll lill-Segretarju Organizzattiv is-Sur William Lewis u hawnhekk nistgħu ngħidu hawn daqsxejn żiffa Daniel illum, hawn naqra żiffa mhux ħażin. Aħjar, ħampattu ta' sħana li batejna aktar kmini matul il-ġurnata minn kien qed jiġri barra bħali u xekk. Ekku, hawnhekk meta ma jkunx riħ, hawnhekk ikun ir-riħ, ġifieri normali li jkollna ftit żiffa. Ħanibqgħu nibdew nilqgħu magħna l-kumitati lokali u ngħid l-ewwel il-kumitat lokali tal-Imqabba u għandna magħna fil-fatt lil Grace Mary Zerafa li wkoll tagħmel parti minn nisa Laburisti u ċek Mary Grace. Kif ukoll lil Virginia Darman insellmilkom u grazzi tal-li tinsabu magħna llum. Grazzi lilkom, fissem ir-residenti mħabbin nixtiequ nippreżentaw is-somma ta' 1610 euro li jinġabru minni minn Virginia Darmanin u blajnuna wkoll ta' Donald u anke ta' Ray DeCelis. Grazzi ħafna u ngħidulhom ukoll il-festa tajba li mqabbina li ġdin il-ġimgħa qed qegħdin ukoll igawdu l-festa għalkemm mod differenti l-festa tal-Madonna tal-Ġilju. Għandna wkoll kwalità oħra fid-distrett tagħna żejtun, il-festa ta' Santa Katarina, però niltaqgħu magħhom aktar tard. Nitlobkom tippreżentaw ukoll lotja tagħkom. Grazzi lil mqabbin kollha għal din lotja ġeneruża naturalment kif nafu ma kien żmien daqshekk faċli anke biex isir il-ġbir. Dan xtaqt ukoll nitkellem fuq anke kif żvolġiet il-maratona ġbir ta' fondi din is-sena b'mod differenti, però kulħadd qed jgħid li hija xi ħaġa sabiħa li anke żorna lokalitajiet u qed nersaq il-partit ukoll qed jersaq anke viċini nies aktar milli qatt qabel.
kif jgħid Ingliż kultant necessity is the mother of invention u propju fil-waqt li l-mudell tal-maratona ġbir ta' fondi dejjem provajna nevolvuh minn sena l-oħra diversi attivitajiet, etc. Ma l-bażi tiegħu dejjem kienet iċ-ċentru nazzjonali, id-dar tagħna l-koll li nimmilitaw fil-Partit Laburista. Minħabba ċirkostanzi, William, George u t-tim kollu li ħossib l-attivitajiet u l-loġistika ħarġu bil-kunċett li sabiex inċeknu l-ammont ta' nies li jiltaqgħu fl-imkien fl-istess ħin noħorġu lil miċ-ċentru nduru distret. U fil-waqt li kienet ċirkostanza li sfurzatna li nesploraw dan il-modell, ir-riżultat xi ħaġa li ntlaqgħet tajba ħafna, hija xi ġa qed nieħdu pjaċir aħna wkoll, jieħdu pjaċir in-nies, jieħdu pjaċir l-attivisti u hija xi ħaġa nikkunsidraw anka sabiex nestendu f'attivitajiet u anka f'organi oħrajn sabiex bħala partit dejjem noħorġu niltaqgħu morru aħna għand in-nies u mhux nistennew biss li n-nies jiġu għandna. U naturalment il-Partit Laburista qed niċċelebraw il-100 sena mitwaqqif tiegħu u l-an prinċipali tal-Partit Laburista kien dejjem li jiġġedded u li joħloq anke inċentivi ġodda għal dawk in-nies li huma verament fil-bżonn. Fil-waqt li ma jinsix il-businesses u l-azzjendi l-kbar li wkoll dawn l-aħħar snin raw ħafna tibdil u ħafna inċentivi. Ħanaddi issa għall Kumitat Lokali tal-Rendi flimkien magħna tingħaqad Marion Parnis Marion u anke il-komplement tal-Kumitat. Grazzi Marion tal-li tinsab magħna. Mela, is-somma minanti residenti tal-Rendi laħqet għal 1098 euro, baqa ħafna iktar oħrajn li ħajċemplu. Din id-darba verament kellna ġbir ta' fondi b'differenza għaliex din id-darba huma ir-residenti ġew għandna milli morna aħna għandhom. Jiġifieri hemmhekk juruk ukoll l-entużjażmu u l-fiduċja li għandhom f'dan il-gvern u xekk. Grazzi ħafna lill-Kumitat u lill-helpers u lil kull min għaliex ħafna nies naf li ħafna nies ukoll taw il-kontribut tagħhom. Nisidnek anke biex tgħaddi is-somma miġbura lill-President. Grazzi ħafna. U grazzi lill-Kumitat kollha u lill-helpers kollha għaliex naf kemm jaħdmu minn qalbhom senza interess tal-partit. Grazzi ħafna lilkom. Ħankompli nistiden aktar kumitati lokali naqdu magħna fil-fatt ħamur għal Ħalkirkop issa u flimkien magħna għandna lil Sandra Zarb u ħad titkellem inti Sandro xek Sandro. Ħalkirkop għamilna rekord din is-sena, irdupjajna dak li soltu niġbru minkejja li ġie fi żmien ta' sfida u żewġ sentimenti li wieħed seta' jieħu lura min-nies kienu sens ta' gratitudni lejn il-partit fil-gvern għal mod kif ħandilja dil-pandemija sew mill-qasam mediku u anke blajnuna li ta' mill-lat ekonomiku kull min ġie affettwat. U sens ħanejtek tarabja li minkejja da żminijiet ta' sfida jibqa' jkun hemm min flok jgħin u jikkontribwixxi jipprova jagħti l-gambetti u jfixkel lill-gvern. Dan ħadem nemmen favur dil-kampanja ta' ġbir ta' fondi għaliex in-nies ikkontribwew iktar b'saħħa u iktar dawn nippreżenta s-somma ta' 2220 euro li għarra Ħalkirkop hija sostanzjali. Il-parti l-kbira tagħha nistgħu ngħidu kien sforz waħdin ta' Eżabel li segwit l-istruzzjonijiet tal-partit u ġabret dis-somma sabiħa. Prosit kif qalilkom tajb anke Sandro raħal tal-Kirkop huwa raħal żgħir u s-somma hija verament ġeneruża minn raħal daqshekk żgħir, però koppin dejjem jiena nafhom fuq quddiem fejn tidħol għajnuna lejn il-Partit Laburista. Ser imorru għal raħal ieħor ir-raħal ta' Ħalsafi flimkien għandi l-Edi u għandi l-Rej ukoll li ser jitkellmu ftit u jgħidulna kemm ġabru flus min-naħa ta' Ħalsafi. Grazzi lilkom. L-ewwel ma nixtieq jinħarbda minn wara. Nixtieq nagħmel appell lil dawk li ma sibniex Ħalsafi. Għad baqa daw it-tlettijiem, jekk alla jrid jikkuntattjaw jew lienna bħala kumitat jew inkella jċemplu basta tikber is-somma. Issa jiena peress li anzjan maħriġ nitkellem din nixbor, ħallejt f'idej sħabet tal-kumitat u allura biex xira Raymond u jgħid is-somma ħadem u ġabar. Is-somma 4391. Nirringrazzjaw il-kulħadd, Ħalsafin kważi kollha u minn huma u rajt u nirringrazzjahom ta' kemm dolt u ġrejt u ħadd soddisfazzjon kbir. U viva lejlu. Grazzi l-kulħadd. Grazzi ħafna lilkom, grazzi lil Ħalsafin kollha li kienu tant ġenerużi mal-Partit Laburista. Nfakkarkom illi n-numri għadhom miftuħin, jiġifieri tistgħu anke ċemplu jew tmorru
fil-kumitati ċentrali tagħkom biex tagħmlu donazzjoni tagħkom. Naturalment il-maratona tibqa' għaddejja sa nhar il-ħadd li ġej. Nilqgħu magħna issa lill-Kumitat Lokali ta' Birżebbuġa u ma ngħinaqat il-President tal-Kumitat, is-Sur George Zara. Kif inti George? Alright, grazzi lilkom. Fisem il-Kumitat nirringrazzja il-kull min tagħna donazzjoni, il-tal-ħwienet li tagħna donazzjonijiet ukoll. Nirringrazzja lil helpers li kellna l-għajnuna tagħhom lil Tommy Cunningham, Bernadette Paċ, Noel Tewma, Carmen u Charles Tewma, Anna Xkembri u Carmena Kakija. Għandna donazzjoni mill-Kumitat u donazzjoni mill-Kumitat tal-Anzjani. Jien qabel nħabbar is-somma nagħmel appell il dawk li għadhom ma tawx donazzjoni biex jixemplu u jagħtu donazzjoni l-Partit Laburista, din tkun investiment fil-Partit Laburista. Rridu ngħidu li l-Partit Laburista huwa l-akbar, l-aqwa u l-aħjar partit fil-mument. Donazzjoni hija 6,603. Grazzi ħafna lill-Kumitat Lokali ta' Birżebbuġa, nerġa' nirringrazzja lil dawk kollha li bil-ġenerożità tagħhom qegħdin jgħinu lil Partit Laburista jkompli jiġġedded, ikompli jkun magħkom fil-bżonnijiet kollha tagħkom. Kif rajna anke tul dawn l-aħħar sin il-Partit Laburista għamel diversi inċentivi biex jgħin lil kulħadd. Ħadd mu minsi, kulħadd huwa importanti u dan il-partit dejjem urih anke bil-provi bl-inċentivi li anke wettaqtu l-snin. L-aħħar u iżda mhux l-inqas u ħallejthom għall-aħħar apposta x'qegħdin home iż-żriera ħa nistieden miegħi lil Kenneth lil Ċettina l-Kumitat kollu biex jagħmlu donazzjoni tagħhom lill-partit. Mela, Sur President, qabel ngħid is-somma nixtieq nirringrazzja l-iżriera kollha u nħeġġeġ il dawk li ma sibniex hemm sabiex iċemplu, sabiex jgħinu l-partit u nista' ngħidilkom ukoll li kellna anke tal-kamp ieħor illi tawna wkoll donazzjonijiet tajbin u minn hawn nixtieq ngħid is-somma ta' 7,300. Grazzi ħafna l-iżriera kollha, grazzi naturalment il-Kumitat kollu u inħeġġeġ li żriera anka għan-nom tal-Kumitat u anka għan-nom tiegħi biex ikunu anka ġenerużi kif għattilkom tistgħu anka ċemplu bid-donazzjonijiet hemm il-pledge line, hemm ukoll SMS tistgħu iċċemplu skont naturalment kemm intom tifilħu tagħtu lill-partit u l-partit fem anka sitwazzjoni preżenti għal dawk li forsi ma setawx jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom lill-partit din id-darba. Ħansejjaħ issa lill-Ministri u anka s-Segretarji Parlamentari li għandna magħna illum, ħanara minn ħanibda bil-Ministru Owen Bonnici li jinsab magħna. Ministru, grazzi tal-li tinsab magħna u ħajkolli nagħmellek metafora hawnhekk għaliex jiena nħoss li l-pajjiż u d-dinja kollha isek għandek teacher u t-tfal tgħidulhom illum ħanamlilkom test mingħajr ma tkun taf bih dat-test. U hekk ġara fil-fatt fil-COVID għaliex kellkom tadattaw immedjatament u ma għalkemm kontu preparati per se, però mhux għal dan li kellkom tagħmlu u b'suċċess kbir temmejtu anke dak li kellkom tagħmlu, però ħadd komplu qed tgħidulna u kollox vera bil-inizjattivi. Iva fil-fatt jiena nara xi tisir f'pajjiżi oħrajn, pereżempju l-Ingilterra, jiena nara l-PQ Times u nara l-Prim Ministru jisaqsuh domanda wara l-oħra dwar l-edukazzjoni. U meta tara l-ammont ta' kritika li hemm f'pajjiżi oħrajn. Mbagħad tara s-serenità f'Malta fejn tidħol edukazzjoni, ftehim mal-unions, qbil ma' kulħadd, kellna pjan ta' kif ħanamlu fl-eżamijiet fuq it-tagħlim online u dan huwa kollu mertu tal-għalliema tagħna u l-edukaturi tagħna. Nixtieq nirringrazzjahom għax innaf anke għalliema li għandhom lil uliedhom kellhom jieħdu ħsieb il-uliedhom u jgħallmu l-ulied ta' ħaddieħor. U nixtieq ngħidulhom grazzi minn qalbi għax għamlu biċċa xogħol tajba ħafna ħafna. Ninsabu f'nofs il-maraton nistgħu ngħidu kważi din fin-nofs għaliex illum il-ħamis u ġvera baqgħna salat. Ministru, ħalli fidejk. Iva fil-fatt jiena diġà parteċipajt fil-laqgħa tat-tielet distret fejn taj donazzjoni ta' 500 euro wara ġabra li għamilna fis-segretarjat tiegħi privat u llum qed nagħti wkoll tajt 500 l-aħħar darba 500 oħra llum u allura b'kollox inġibu t-total għal 1000 euro donazzjoni għall Partit Laburista. Grazzi ħafna Ministru, grazzi naturalment. Il-daw kollha li taw il-kontribut tagħhom għal din il-ġbir ta' fondi. Ħanaddi illum il-ġimgħa vera illum il-ġimgħa minni bħalissa vera qiegħda f'sitwazzjoni mgerxa għax radio kont kuljum ġejt itnej l-erba' u l-ġimgħa u nibda nott illum x'inhu illum il-ġimgħa. Tajjeb għax għandna weekend mela. Tajjeb, mela nistieden fostna l-Ministru Giulia Farrugia Portelli, Ministru għadna kemm rajnik dal-għodu
Mhux vera, xi ħaġa inizjattiva sabiħ ħafna l-Belt Kapitali tagħna, smajnik fuq ir-radio issa fuq il-programm ta' War of Sinar. Ministru, dejjem għaddejja inti ma tafat. Jina nali għax jasal bil-lejl, ġifri kun nista ma norqax dawk l-4 sigħat ta' bil-lejl. Imma meta tkun qed taħdem mill-qalb ma' tim b'saħħtu mal-Prim Ministru Roberta Bella, l-enerġija tkun hemmhekk. Jiena nieħu gost nara l-amministrazzjoni tal-partit, l-għaqda li għandna fil-Partit Laburista. U jiena nieħu gost nara dan il-moviment li kompla jikber, kompla javvanza. U il-mod ta' kif ħabirku l-kumitati tagħna. Verament grazzi tal-qalb kbira tagħkom u lill-eluf ta' persuni li taw il-kontribut tagħhom. Hawnhekk aħna lina huwa ġnien simboliku, ġnien il-gaj li llum insertandu il-birthday Carmen Novella nsellmulu minn hawnhekk. Hawnhekk huwa simbolu tal-forza b'saħħitha li għandna fil-5 distrett. U kontu ġenerużi għaliex il-figuri li smajna u se nkomplu nisimgħu huma verament figuri interessanti. Jiena se nsemmi każ ta' familja waħda minn Ħall-Kirkop. Kont qed nitkellem issa mal-membri tal-kumitat. U din il-mara li ħajjita li għandha issa 72 sena ħajjita mlita fil-Partit Nazzjonalista. Batit li messaġġ ġimgħa ilu fejn qajt li isma' x'inġiet Isabel Aquilina tiġbor fil-bib ma' bib ta' donazzjoni. U verament nieħu gost nara jiena din il-bidla għaliex hija bidla mhux simbolika biss, imma bidla ħajja li qed ngħixuha fil-ħajja tagħna. U verament nieħu gost li nara dan il-partit li jkompli jikber u lil ġid li taħalli bid-deċiżjonijiet li ħal Prim Ministru Roberta Bella bagħtu messaġġi b'saħħithom ħafna. U li meta tara l-familji ġodda li jkomplu jinaqdu mal-Partit Laburista, jiena li dak huwa l-akbar grazzi li tistgħu tagħtuna fil-ħidma tagħna. Verament proset u grazzi lilkom Daniel, William u Catherine tal-ħidma kbira li tagħtu li ħafna drabi dawn huma n-nies illi għal sigħat twal sa sigħat bikrin ta' filgħodu jkunu qed jaħdmu la qalbhom tħabbat dejjem fil-post tajjeb. Verament grazzi, proset. Donazzjoni xkejkna mingħand il-familja tagħna u l-istaff tagħna wkoll minn Ministeru għat-Turiżmu li preżenta donazzjoni tiegħu wkoll il-Partit Laburista. Proset. Grazzi ħafna Ministru Giulia Farrugia Portelli, grazzi u ħanaddu għal Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzot Sappardi. Ma Stefan nikkomunikajt ħafna din il-ġimgħa nista' ngħid u nikkomunika regolari però dil-ġimgħa kelli bżonn l-għajnuna tiegħu anke fuq każ ta' konsillu u dejjem isibu hemmhekk għal biex jgħinni. Stefan, kif inti? Ovvjament illum ġurnata impenjattiva ħafna, ġimgħa impenjattiva ħafna u ġranet dejjem għaddejjin. Okkażjoni li naħseb li kienet idea sabiħa li l-attivitajiet tal-ġbir ta' fondi tal-partit joħorġu fil-lokalitajiet u fid-distretti. Għaliex nemmen li dan huwa messaġġ ċar li dan il-partit ma jrid jieqaf qatt li jżomm kuntatt man nies. Jiena ikolli nammetti li okkażjonijiet bħallum tal-partit u nara l-Daniel qudiemi iġibu li ħafna nostalġija meta jiena kont nokkupa il-kariga li llum Daniel tant qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna bħala President tal-partit. U għad nara wkoll il-Catherine u lil-William ma' William ukoll dimna fl-imkien ma' Catherine mal-komitati kollha ħafna snin u okkażjoni bħal tal-lum meta inti tara ix-xogħol li sar il-fatt illi minkejja d-diffikultajiet kollha l-kumitati tagħna terqu ħabtu l-bibien marru jiltaqgħu mal-familji, semgħu xi għandhom x'jgħidu l-familji, talbu l-għajnuna tal-familji u r-rispons huwa wieħed pożittiv. Naħseb li dan huwa messaġġ pożittiv ħafna, jagħtina aktar fiduċja x'aħna fl-aħħar mill-aħħar l-enerġija tagħna niksbuha minn kemm il-poplu jkun qed jagħtina fiduċja. U dik il-fiduċja aħna rridu irrodduha ta' kuljum il-ħin kollu b'ħafna u ħafna xogħol. U naħseb illi bħala gvern u rejna bil-fatti kemm qed isir xogħol, kemm qed impoġġu l-interessi tan-nies l-ewwel u qabel kollox u kemm qed naħdmu biex il-familji tagħna il-kol kemm huma jimxu l qudiem u allura huwa xieraq ukoll li anke jiena f'dan ir-rigward flimkien ma' l-istaff tiegħi tal-Ministeru xi ħbieb għandi donazzjoni ukoll biex nagħti kontribut għal dan il-karus illi fl-aħħar mill-aħħar din irridu niftakru illi għandna gvern b'saħħtu għax wellet li dal-gvern partit b'saħħtu. U allura rridu nkomplu nżommu s-saħħa tal-partit illi dan il-partit ta' ħafna u se jibqa' jagħti ħafna. Qed nippreżentalik. Grazzi, onorevoli. Naturalment messaġġ sabiħu milqu ħafna anke mill-onorevoli Stefan Zrinzo. Għad Sappardi nista' nieħu l-aħħar ftit messaġġi wkoll Catherine. Jiena ngħidlek grazzi tat-tok li għamiltilna tal-lida ġvera ħadd pjaċir nisimha kull esperjenza li għandek inti fejn jidħol il-partit hija xi ħaġa inkredibbli, Catherine. Ngħidlek grazzi ħafna.
Kifet anka tħares lejn l-andament tal-maratona u anka lejn il-tiġdid tal-partit. Kif bdejt anka diskorsi l-lum fil-ftuħ ta' din il-maratona, semmejt anka li l-partit hemm bżonn li jibqa' jiġġedded u dejjem iġġedded u hemm bżonn li jibqa' anka dej bit-tiġdid tiegħu. Il-Partit Laburista qatt ma beża jew iddejjaq mit-tiġdid huwa l-Partit tal-Bidla, huwa l-Partit tan-nies. F'distretti bħal dawn inħossni ngħid li iktar inħossni kburija li jien Laburista, distretti bħal 5 distrett. Nappella sabiex issa l-aħfada l-aħħar ftit jiem mhux hekk sabiex il-popli jkompli jikkontribwixxi, sabiex dan il-partit li qiegħed fil-gvern ikompli jagħmel il-ġid. Kemm bħala partit fil-gvern u bħala partit per se sabiex ikompli jissaħħaħ. Il-Perit William Lewis huwa segretarju organizzattiv fejn nibdew nippreparaw għal-maratona tkun inti l-ewwel wieħed anka minħat tal-midja tal-partit li tibda tannunċjan anka fejn tkun ħassiru l-andament tal-maratona. Naturalment ningrazzjak anka għal dawn is-snin twal ta' ħidma li tajt lill-partit. Fil-fatt dan il-ġbir ta' fondi nafu li kull euro li jidħol fil-partit jissarraf ġid għal dan il-poplu. M'hemmx dubju il-valuri li dejjem ħaddan il-Partit Laburista li qed ikomplu anka nħaddnuhom illum il-ġurnata u qed naraw il-frott mill-2013 dak kollu li wettaq il-Partit Laburista. Ekku, infatti nirringrazzja lejlek, nirringrazzja l-komitati kollha li ħadmu bla qiegħda f'sitwazzjoni diffiċli. Aħna bħala partit provajna li nagħmlu xi ħaġa differenti b'riżultat li kellna tal-pandemija. Ħriġna, infatti għamilna maratona li kienet differenti, kienet interessanti, ġejna hekk, ġejna ngawdu sbuħija ta' daw il-postijiet li żorna. Issa li wasanna fl-aħħar fada l-kollegament il-lejla minn naxxar li huwa tant mistenni għax għalu li hemm somma interessanti x'nistennew. U mbagħad għada ma sħabna l-awċin illi nagħlqu din maratona li nkunu morna 13 distrett kollha. Ovvjament il-ħadd mbagħad nilħqu l-qofol bil-maratona ġewwa ċentru Nazzjonali Laburista li ħatkun differenti ma ħatkun programm interessanti li nħeġġeġ it-telespettaturi biex isegwuna żgur li ħatkun maratona trasmissjoni tant interessanti u hemmhekk ovvjament nagħlqu anke wkoll bil-intervista tant mistennija tal-Prim Ministru Robert Abela. Inħeġġeġ il dawk li għadhom ma tawx id-donazzjoni tagħhom biex ikomplu jagħtu kemm permezz tal-website, telefonati jew inkella anke nhar il-ħadd jaslu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex naraw ir-riżultati. Ġifieri kif qalet Catherine dak li qed jagħtu lill-Partit Laburista qed narawhom riżultati fil-gvern. Qed naraw gvern li qed jieħu deċiżjonijiet mhux qed jibża jieħu deċiżjonijiet ibsin. Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' sħabu qed jagħmel dak kollu li hemm bżonn biex jara l dal-pajjiż miex il-qudiem u anke bħala partit biex flimkien inkomplu niġġieldu. Grazzi ħafna, jina ntemma hawnhekk dan il-kollegament però nfakkarkom li pjazza jibqa' dej anke wara l-aħbarijiet u kollegament ieħor minna x-xarf qegħdin nistennew somma kbira anke minn hemmhekk lejn il-Partit Laburista. Grazzi President Daniel, grazzi l-Catherine, grazzi l-Perit. Nala hawnhekk inħalli kollox fidejk, Karl, u prosit bħal dejjem anke ta' riżultati li ksibt permezz tal-programm Pjazza fl-aħħar survey li sar mill-Awtorità ta' Xandir. Grazzi u Miżuri hawnhekk insellmilkom. Grazzi ħafna Marisa D'Amato, Miżuri, grazzi lil dawk kollha tad-distrett, il-Koppin, il-Ħalsafin, iż-Żriera, il-Rendin, insomma, biċċa xogħol tajba, dortu bib u l-ħalta Ħalsafi ngħidulhom nerġa' niġi għall-biċċa fejn hekk tajjeb għaliex daqs li kemm isejruh tajjeb huma ma sibt imkien. Mela, apparti Rendina, rendi għandhom kazin interessanti, sajru tajjeb ukoll. Mela, ħanaddu pawza ta' ftit sekondi u niġu lura u nkomplu nitkellmu mal-mistednin tagħna u mbagħad nagħmlu kollegament ukoll ma' Giuseppe Tajjer, membru parlamentari Ewropew. Tiptoes u L1 Shoes fetħu Mega Store fi triq Serpol Boffa Raħal ġdid. Miftuħin mit-tnejn sas-Sibt, il-ġurnata kollha. Tista' ssibna fuq Facebook u l-parking mhux problema. Sylvia Bazaar, mattresses and more.
sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electric għal kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Save big this summer. Power your home with Bayada New Energy. High-performance solar panels from only €975. Government grant now open. Justice Repubblika ħafna minnhom nies jaqbdu minn dajsa l-oħra. Ma tiddejja li membri tal-partit tiegħek huma attivi ħafna fil-kważi kważi. Fek tistabilixxa xi ħadd. Ma tafx. Ma naf lejk, ma nafx. Tix tgħix Malta mela ta'. Minuta. Occupy Justice. X'inhi relazzjoni tiegħek ma'? Skont ma' min? Ifhimni, il-telespettaturi mhumiex ignoranti. Dawna qishom qed jiżolawk. Naħseb li skorrett u maħbet tiegħi u naħseb għandi relazzjoni umana tajba ħafna. You have pay your respects in court. Don't go to the police station and pay your respects there. Shame on you. Bunch of truth. U allura għalfejn għandhom in-nazzjonalisti jibqgħu jittamaw. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' €15 ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' €25 ċempel fuq 5180 2036. Għal donazzjoni ta' €50 ċempel fuq 5190 2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' €6.99 fuq 5061 8900. Tistgħu wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124 2620. F'isem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Għadin segu program live u maratona ġbir ta' fondi għal-Partit Laburista. Ovvijament għanna ħafna attività għaddejja kif l-studio ta' Wek u l-studio tisfel fejn mekkem il-sindki u konsilera tal-Partit Laburista li jihdu telefonati edin namlu kollegamenti ma' lokalitajiet differenti. Da kif kellna dak ma' Zurriq għad-distret fejn mekkin ġabret somma sostanzjali. Lejla samuru naxxar fejn mekkem u koll stennija għal-somma flus li edin tiġi miġbura mill-distret. Emmek. Issa, sa' nagħmlu kollegament issa ma' Għawdex ma' Ġosenko Tajjer, membru parlamentari Ewropew, nsellimlek sarata tajba lilek. Nsellimlek, l-lum mis-Water Burger kara ma' Water Għawdex u koll biex. U koll l-għawemmek il-donazzjonijiet unħedġex il-daw kolla illi se jkunu għada fil-gżira u xie biex jaddu jgħatu d-donazzjonijiet tagħhom. Insellem u koll l-Żriera, insellem u koll l-Naxxarin u l-Dominku li u koll naf li jadin impenjati fl-imkien mal l-Irħula, il-Sindki, il-Volontira, il-Konsilliera, il-membri tal-Komitati minn qalbi ngħidilhom grazzi tal-li dejjem insibuhom hemm. Insellmu ġuża wkoll, Għawdex. Importanti, ġuża Kassar. Semmija fl-aħħar ħanerġa' nagħmel appell, ma nsili ċans biex jibqa' frisk f'moħħha. Xtaqt ngħaddi messaġġ partikolari llum ukoll l-islogan huwa nkomplu niġġeddu, aħna nkomplu niġġeddu bil-fatti u mhux bil-paroli bħal ħadd ieħor. Rajna kif esponenti tal-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa li għaddiet ħarġu jitkellmu b'mod laxk, b'mod li jużaw ċerta aċċettivi li weġġaw familjari ta' persuni b'disabilità jew dawk li għaddejjin mill-marda sfortunata tal-kanċer. Dawn huma nies uħud minnhom għalġielna li suppost qegħdin jagħmlu riforma fil-Partit Nazzjonalista. Ma aħna l-politika nagħmluha b'mod differenti, aħna l-politika nagħmluha b'mod effettiv u reali. Aħna l-politika naraw illi l-ħidma tagħna tkun b'miżuri favur il-persuni b'diżabilità, b'miżuri pożittivi u bajnuna l dawk li għaddejjin mill-marti u diffikultajiet anke fis-saħħa u hawnhekk aħna rridu nkomplu naħdmu anke fuq livell Ewropew flimkien ma' sħabi kellna ġimgħa impenjattiva bil-plenarja u l-voti fil-Parlament Ewropew fejn anke votajna dwar strateġija għal persuni b'diżabilità u anke qed naħdmu biex ikollna kumitat speċjali
nazzjonali kontra l-kanċer, dik hija l-politika effettiva, Karl. Il-politika effettiva hija wkoll dik li tmur fid-djar tan-nies tħabbat il-bibin tan-nies. U propju dak li jagħmel ukoll il-Partit Laburista matul din il-maratona ġbir ta' fondi dejjem kien ikollna il-persuni tal-kumitati tagħna u l-volontari li jkunu jħabtu l-bibin, imma dis-sena kienet organizzata anke b'mod anke sistematiku li kien hemm ukoll kollegamenti mill-irħula. U l-irħula tagħna rridu nieħdu ħsiebhom, rridu nieħdu ħsieb il-familji fid-djar tagħhom u din hija l-politika li rridu nkomplu ninsistu fuqha. Aħna mill-Parlament Ewropew nagħmlu wkoll ċert li nwasslu wkoll il-bżonnijiet tal-familji tagħna tal-inħawu l-irħula tagħna anke fl-Ewropa. X'wara kollox l-Unjoni Ewropea trid tkun hemm mhux biss għall-pajjiż b'mod sieħ iżda anke għal-reġjuni, għall-gżejjer u għall-irħula tagħna. Jiena nagħlaq b'appell biex għada tinaqdu magħna ġewwa l-Gżira Awċija, jiena ħankun hemm, nittama li narakom ukoll dawk minnkom li ħajkunu f'Għawdex, nirringrazzja lil Manuel Kuxkieri tal-ħidma tiegħu flimkien mal-ħaddiema tal-partit f'dil maraton ġbir ta' fondi, Għawdex nirringrazzja ċertament il-Ġuża Kassar u l-Kumitat Distrettwali flimkien ukoll ma' dawk il-volontira kollha li jagħtu d-daqqatit tagħhom. Grazzi minn qalbi, nintaqgħu għada ejja ħalli flimkien inkomplu niġġeddu, ejja ħalli bid-donazzjoni tagħna ftit minn ħafna aħna nkunu qegħdin anke nagħtu rigal lura lil pajjiżna u lil Maltin u l-Awċin għalfejn rigal mhux Partit Laburista fil-Gvern, aħna moħħna mistrieħ illi nkomplu bir-riformi soċjali kbar illi dal-partit minn dejjem kienu wettaq u għadu jwettaq u anke iva miżuri ekonomiċi biex naraw illi l-familji tagħna ikollhom moħħhom mistrieħ ukoll. Grazzi u nagħtikom il-kumplament għalila tajba. Grazzi ħafna Ġosjan, kemm hu sabiħ naraw kulħadd jiġbed l-istess ħabel. Intom para l-Awċin eżempju ċaru. Ekku propju anke sa qabel ġejt hawnhekk konna diskussjoni anke ma' Ġuża Kassar ma' tim kollu lemma u dex sabiex ovvjament nippruvaw inkabru somma kemm nistgħu nafu li bħalissu għadkom votazzjoni tal-Awċin diġà. Nibqgħu nistinkaw sal-aħħar sekonda ħalli għadha nkun nistgħu nippreżentaw somma sabiħa ferm b'mod ovvju mbagħad lill-Partit Laburista li żgur nieħdu gost naraw li anke minn ġewwa Għawdex newru s-sosten tagħna, is-sosten finanzjarju tagħna wkoll sabiex dan naraw dal-partit jibqa' jfurx, jibqa' minn il-qudiem jibqa' jwattaq ir-riformi jibqa' wkoll jagħmel fl-aħħar mill-aħħar il-ġid il-poplu Malti Għawġi. Ekku, Ġosjan semmit il-Dominku, il-President tal-Kumitat tan-Naxxar u għaldaqstant il-lejla sa nkunu qed tikkomunikaw ukoll miegħu Dominku għandu reputazzjoni wkoll li għandu kapaċità flimkien mal-Kumitat tiegħu illi jiġbru s-sommhom kbar ta' flus għaliex joħorġu letteralment bib ġo Naxxar u għaldaqstant aħna għandi l-istennija bl-iskop li nkunu nistgħu nafu in-Naxxar u l-lokalitajiet tal-madwar ukoll kemm ġabru għal din il-maratona ġbir ta' fondi. Però, Jose, telegrafikament jekk nista' ngħidu bil mamuru reklami, kif qed ngħid hemm ħafna nies jiġbru ħabel wieħed bris il-Partit Laburista li ħaġa li l-avversari politiċi tagħna m'għandhomx dan il-privileġġ. Dak turi li n-nies hemm barra għandhom rispett lejn il-Prim Ministru tagħna, Robert Abela, kuntenti bih, sodisfatti bil-kabinet u min jirrappreżentom u l-aktar li huma sodisfatti bil-mixja tal-Partit Laburista, bil-viżjoni tal-Partit Laburista, bil-lan tal-Partit Laburista. Ta' min jgħid il-Partit Laburista huwa partit li daqt jalaq mit-sena, ġifieri huwa partit li ftit xhur oħra jalaq mit-sena, partit li għandu storja kbira, storja fejn ġielet kontra l-forzi li forsi kienu konservativi żejjed u jew kienu tradizzjonali żejjed, kien hemm joħroġ bidejat li fil-mument partikolari mhux dejjem kienu jiġu aċċettati, però dejjem l-istorja tatna raġun fir-riformi li tajna li meta n-nisa bdew jivvotaw, meta tajna l-vot lil kulħadd, meta niżilna l-vot għal 18 u mbagħad għal 16, fejn bdejna nemanċipaw aktar lin-nisa, fejn tajna l-minimum wage għall-ewwel darba, fejn tajna l-pensjoni l-ewwel darba, fejn kreajna welfare state, ġifieri il-Partit Laburista meta ġieled daw ġlidiet lillum noħduhom for granted, dejjem sab min jikkombattih. Mela at the end of the day, l-istorja tatna raġun, ġudikatna tajjeb. U n-nies f'dan iż-żminijiet
qed igawdu wkoll minn dak li rnexxielu jikseb dan il-gvern f'dawn l-aħħar snin fis-sens li rnexxielu jikkrea surplus, nesilu jinqas id-dejn, proporzjon tad-dejn mal-kapital tagħna, mal-GDP tagħna, naqqas ħafna l-employment, żied it-turiżmu, żied kollox. Bil-fatt li hemm surplus, għax Adrian Delija jgħid x'fejn da surplus, kieku ma kienx da surplus, kieku ma kenniex il-finanzi fis-sod f'dawn il-mument daqsam diffiċli, kieku llum in-nies bagħtu il-ġuħ. Pajjiżi oħra, in-nies bagħtu il-ġuħ, l-unemployment sploda. Ma kienux kapaċi il-gvernijiet jagħtu l-għajnijiet u s-sussidji. Għax m'hemmx minn fejn. Għax m'hemmx minn fejn. Però minħabba l-għaqal tagħna irnexxina nagħmlu dan kollu u xorta waħda sa jkollna deficit li ħajkun kontrollat, sa jkun below il-bracket margin li tippermetti l-Unjoni Ewropea. ċifan neċer fejn, nippanikjaw ftit xhur oħra. Nerġgħu. U jalla nirkupraw malajr iktar. Ekku. Suppost il-pronostiku huwa li skont dak li jgħidu l-Aġenzija ta' Kreditu Maltija fost il-pajjiżi li kapaċi tilqu jiġru ħafna qabel il-pajjiżi l-oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Se nidu pawża ta' ftit minuti għal pariri kummerċjali niġu lura u nagħmlu konklużjoni tagħna qabel imbagħad ma nisimgħu nsegwu l-aħbarijiet għax hemm aħbarijiet importanti llum anki l-Prim Ministru Robert Abela llejla ta' konferenza tal-aħbarijiet fejn ta' rendi kont tar-riżultati tal-rapport tal-Kummissjoni Venezia, rapport importanti ħafna u interessanti u favorevoli għal Malta, però ovvjament dwar dan nitkellmu nisimgħu aktar minant One News għax imbagħad wara nerġgħu nkomplu b'din il-maratona. Ipomana. F'dawn l-aħħar ġimgħat, anke aħna konna qegħdin naħdmu mid-dar, nirrispondu t-telefonati tagħkom u nagħtu informazzjoni fuq il-prodotti tagħna. Issa rġajna ftaħna u qed nistennewkom bis-sigurtà kollha meħtieġa fix-showroom tagħna. Ejjew żuruna jew ċempel issa fuq 21-347-122 jew 3 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. See you at OSS. Bye! Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Paulson ta' Zejtun għandhom offerti kbar matul ix-xahar ta' Ġunju kollu fuq air conditioners u appliances tad-dar kollha. Mela qaslu wasla għand Paulson Zejtun miftuħin il-ġurnata kollha. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Il-brigadir fuq net jew inkellawx soldat wieħed jew tnejn jew mija li jagħmlu ħażin, għala ma tinvestigahomx. L-avukat Azzoppardi aġixxa biss bħala avukat fil-qadi tad-doveri professjonali tiegħu. Jason Azzoppardi ma għamel ebda denunzja, kwerela kontra l-Forzi Armati, kontra l-Prim Ministru, kontra s-soldati, kontra ħadd. Ma għamilx denunzja. Ma jidhirlix illi hemm responsabilità politika ta' Jason Azzoppardi. Ma nagħmel apoloġija għattu ta' xejn. Ma nagħmel apoloġija għattu ta' xejn. Intilhom dub Jason Azzoppardi li titfa' fil-ħabs is-soldati. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036.
Għal donazzjoni ta' €50 ċempel fuq 5190-2060 jew SMS b'donazzjoni ta' €6.99 fuq 5061-8900. Tistgħu wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. F'isem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Mela, merba l-ura din isegwu program live minn One Complex fejn għaddejja l-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista u ma' żminijiet importanti u interessanti għal-Partit Laburista, għal-Partit fil-Gvern. Nafu li dawn l-aħħar jiem ma' diċ ġurnata waħda fejn il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kellu jfaċċalu minn diversi sfidi minn naħa tal-Partit Nazzjonalista. Kien hemm il-kwerela li saret fil-konfront tiegħu, fil-konfront tal-Brigadier tal-Forzi Armati, fil-konfront tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 tal-Forzi Armati. Il-persuni fosthom Jason Azzopardi u Paolo Borcioliver, ex-segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, illi jagħmlu l-kwerela. Issa jridu li terġa' tinfetaħ dik l-inkjesta għaliex trid tgħaddi tagħhom. Illum nisimgħu wkoll illi hemm organizzazzjonijiet ukoll non-governattivi li jridu jerġgħu jiftu l-inkjesta e-grant. Sinjuri, għalhekk huwa importanti li tagħtu d-donazzjonijiet tagħkom lejn il-Partit Laburista. Għaliex hemm min irid ikompli jagħmel b'sat il-ferroti, hemm min irid ikompli jimponi l-opinjoni tiegħu fuq kollox għaliex hu biss għandu raġun. Għalla stant huwa importanti li dawk in-numri li qed taraw hemm isfel fuq l-iskreens tagħkom jibqgħu importanti. Jrid narhom iċemplu. L-appell tagħna mhuwiex appell fil-vojt, l-appell tagħna mhuwiex bħala Adrian Delija illi jgħid il-Partit Nazzjonalista meta jitkellem bis-sens, assolutament. Rajtu darba wara l-oħra, illi Adrian Delija mhuwiex kapaċi illi jkollu l-argument politiku u lanqas argument loġiku. Għaldaqstant huwa importanti li tinvestu fil-Partit Laburista illum qabel għada. Għaliex il-Partit Laburista għandu bżonn dejjem mhux biss l-appoġġ finanzjarju, iżda l-appoġġ ukoll morali bl-iskop li jkollu l-kuraġġ illi jkompli jagħmel il-ġid għal pajjiżna. Nolan, insellimlek. Karl, għal darbuħra, aħna għadna għawek nilqaw telefonati. Qed nismaħħom issa, ejja, ċemplu, sinjuri, ejja, ċemplu. Issa naħseb ukoll it-telespettaturi draw ukoll il-panel tagħna il-ħin kollu qed jinbidel. Renald, il-sindku taħal ormi, Renald Falzon, ħajkun qed titina l-komment. Renald, inti minn ħal-ormi nafu kemm kbir, ġifieri rrid appell kbir u b'saħħtu minn għandek. L-ewwel nies nirringrazzjaw żgur l-qrima tal-konkurrenza tagħhom u tal-kuraġġ li jagħmlulna. Li kull darba li jisimgħu bil-ġbir tal-fondi daw jibdew iċemplulna biex imorru d-djar tagħhom jew kellha biex jgħidulna x'iridu jagħmlu biex jagħmlu d-donazzjoni. Jew waħda ngħidu messaġġ li ngħaddi bħalissa kieku nimmaġinaw li għaddejna dis-sitwazzjoni tal-Covid qabel l-2013 fiex konna nkunu fil-pożizzjoni ekonomika. Għamilna 7 snin fil-gvern, 7 snin li konna bil-għaqal, għamilna proġetti kbar u nexxinna wkoll nfadru biex niffaċċjaw pożizzjoni simili. Mela kull donazzjoni tagħkom hija investiment f'dal-partit, investiment għalina u għal uliedna. Għatu l-ftit kif dejjem ngħidu ma tilħafna ħalli nkomplu nsaħħu dal-partit. Maħna inqatu kol Vincent Bongailas, viċi sindku tal-Kalkara. Ħanħodlek il-telefonat, ħabbix rasek. Għatat li għax miskina. L-appell tijak, Vincent Bongailas, viċi sindku tal-Kalkara. L-appell tijaj huwa sempliċi ħafna, il-telefonat li rċevu anka l-ammont li jiet hemmhekk. Kif qalu ħbib tiegħi il-problema li id-dinja għaddet minna għaddejjin aħna wkoll minna ġifieri mhux speċjali u għalhekk inħeġġeġ iktar nies li jagħtun iktar support ħankomplu nsaħħu ovvjament kemm il-partit u anke l-pajjiż fl-istess ħin. Ekku Karl, kemm nieħu gost ukoll nitkellmu man-nies, is-sindki u anke jiena forsi anke inti ħadd xi telefonati wkoll din il-ġimgħa nitkellmu man-nies. Il-kuntatt man-nies huwa wkoll parti mill-politika tal-Partit Laburista. Dejjem ta' kull politiku, deputat parlamentari, ministru, segretarju parlamentari, membri tal-komitati, il-politika hija magħmula għan-nies biex jagħtu is-servizz lejn in-nies. Sinjuri, nerġa' nirrepeti, dawk huma n-numri tat-telefon. Nafu l-isfidi li għaddejjin minnhom il-Partit Laburista, nafu li għaddejjin mill-isfidi tal-Gvern u għaldaqstant nappellawkom għal għajnuna kostanti tagħkom. Mela, lura hawnhekk fl-istudju għandi l-Jose Herrera, Ministru, l-Ministru Clint Camilleri, konklużjoni għandna 4 minuti kull wieħed biex li
nikkonkludu hawnhekk mbagħad immorru għall-aħbarijiet u nerġa' nirritornaw panel ieħor. Ian Castaldi Paris u l-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis. Mela, u għandna l-kollegamenti manna xahar ukoll iktar tard. Konklużjoni minn ħatijak? Konklużjoni tiegħi l-slogan tagħna qiegħda għada aħjar. Għaddejna minn perjodu diffiċli u biex inkunu għada aħjar jrid ikun hemm dejjem jrid ikun hemm il-Partit Laburista fil-Gvern. Però l-Gvern mingħajr il-Partit mhux hekk. Għax il-Gvern jirrispecchja il-prinċipji u l-ideoloġija tal-Partit. U l-enerġija. U l-enerġija tal-Partit. Naturalment, il-Partit tagħna huwa b'saħħtu. Anke għaliex dejjem kellu min jisostnih u dejjem għaliex kien ekonomikament b'saħħtu. Jekk ma jaqpax ekonomikament b'saħħtu, ma jaqpanix parti b'saħħtu. U allura huwa investiment għalik innifsek jekk tagħti il-partit u għal ulidek. Ekku. Kemm nagħmel korrezzjoni qabel mandur għal Clint Camilleri, Kirkop preżentaw is-somma ta' 2820 biex inkunu ċari għal dak il-telespettaturi u anki l-uffiċjali tal-partit li kienu qed isegwu wkoll. Kirkop preżentaw is-somma ta' 2820. Clint, konklużjoni, dulcis in fundo. Jiena minn hawnhekk nappella wkoll b'mod dirett lill-Lawċin li dejjem sena wara oħra, elezzjoni oħra qed ikun wara l-Partit Laburista. U nemmen li issa wkoll iridu aħna bħala Lawċin nagħtu sinjal ta' appoġġ b'saħħtu lill-Prim Ministru Robert Abela. Prim Ministru li jridu ngħidu kif anke daħal fil-kariga sab il-mewġ kollu kontrih, però huwa Prim Ministru li qiegħed iwettaq, Prim Ministru li qed jieħu deċiżjoni bil-għaqal, Prim Ministru li qiegħed imexxina fl-aħħar mill-aħħar il-qudiem għal daqstant. Nappella lilkom li jekk tixtiequ li l-Partit Laburista jibqa' b'saħħtu, jekk tixtiequ li nkomplu għaddejjin bin-numru ta' proġetti infrastrutturali mhux biss f'Malta, iżda anke f'Għawdex bi proġett wara ieħor bi triq wara oħra, kif ukoll ninċentivaw aktar lilkom iċ-ċittadini tagħna, importanti li jkollna partit b'saħħtu finanzjarjament, partit li jkun jista' iwassal il-messaġġ tiegħu sabiex fl-elezzjoni li ġejja wkoll ikollna partit li hija f'pożizzjoni li jkun jista' jerġa' jiġġieled għall-elezzjoni u jirbaħ il-gvern. U nkomplu naraw li l-Prim Ministru tagħna Robert Abela, Prim Ministru ta' pajjiżna. Mela, direttur, jien ħaniġi ħdejn dawn iż-żewġ mistiednin biex nikkonkludi. Clint, jiena naf li hemm impika sportiva ħelwa bejn Duminku tan-Naxxar u Ġuża ta' Għawdex. Min ħajġbor l-iktar minnhom, nistennew u naraw. Tajjeb ngħid? Jiena ma' Ġuża sensu. M'għandix dubju, però Duminku u l-Naxxarin, jiena wara l-programm tal-lejla, jiena ħankun hemmhekk preżenti fil-każin. Mbagħad, ovvjament aħna nsellu lil Ġuża u lil ħaddiema kollha, l-volontira kollha Lawċin illi daru bibbi flimkien ma' Emanuel Kuxkieri li jrid insellimlu naqlalu kappella l-ħidma inkredibbli li jagħmel. Però intom Lawċin nafu għandkom reputazzjoni, tiġbru sostanzjalment għall-Partit Laburista u għal dastant huwa importanti wkoll illi naraw għada il-preżentazzjoni ta' ċekk sostanzjali għall-Partit Laburista. Però tajjeb illi flimkien ma' dawn iż-żewġ ministri tal-Gvern nerġa' ngħaddu l-linja lejn Nolan Camilleri biex f'minuta u nofs jew żewġ minuti naraw il-tislima minn dawk il-kunsilliera u s-sindki li hemm. Tajjeb Nolan, kemm ngħidu goodbye minn għandek ukoll? Tajjeb ħafna aħna. Temporanju, għax id-demorru għal-aħbarijiet. Nirringrazzjaw ħafna l-kull minn tagħna, niltaqgħu wara l-aħbarijiet u minnaħa tagħna m'għandna xejn iktar ħlief tislijiet u saħħa. Dak it-telefons ikomplu jdoqqu, għaliex anki waqt l-aħbarijiet il-linji huma miftuħin. ċemplu, sinjuri, importanti ħafna. Araw dan il-parir, morru l-aħbarijiet. Grazzi, srata tajba, niltaw nafti ieħor. Ejja, għanajdek jien, x'ħajamel? ħanqumu, jekk hemm bżonn kuljum biex niġġieldu aħna. Dan huwa x-xejn, ejja, ħanajdlek jien. Illi da surplus illi ilu jgħid illi ħoloq la nafu fejnu u laqqas jaf fejn qiegħed huwa stess. Mela fejnu da surplus? Min ħadu da surplus? Fejn qiegħdu da surplus? Fejn qiegħdu da surplus? Fejnu is-surplus li tant tiftaħar bih il-partit tagħna, il-Partit Nazzjonalista u aħna ma nistħux. Il-Ministru tal-Finanzi illi xeba iwaqqana għal-redikolu l-iskantat Edward Xikluna ħankun jibes ta' fil-kelma ma ħanuża.
Huwa ċar illi f'dik li għandha x'taqsam l-ekonomija għandna gvern bla moħħ. Bla moħħ. U l-Partit Nazzjonalista meta jitkellem ma jitkellimx fil-vojt. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170-2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180-2036. Għal donazzjoni ta' 50 euro ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tistaw kol iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista nejdule grazzi. Browns is Malta's largest retail pharmacy chain. Since its inception, we have strived to achieve sustainable and consistent growth by engaging highly motivated people, using cutting-edge technology and business processes to meet and whenever possible exceed customer expectations. At Browns, we believe that the secret behind the company's 21-year-long success story has been the result of always ensuring that our employees feel engaged and motivated. At Browns, we make everyone's priority our priority. F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Grazzi lil Mevgal, Pavi u Pama Supermarkets, Big Fresh, Maple, Tallira, Tezi Water Heaters, Mattress Collection, Island Blinds, Seamless, Bridgepoint, Borg Cardona u KHS Megastore. Najdu t-talba, fl-isim tal-Missir u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Ġero, tajdin t-talba? Iju, mala le. Mulej, birek dan li kell li ser nieklu. Mela xamlet. Provat taħrab. U ħanajdlek tal-oħra s-samlita bi kbira d-darba. Mill-li qalt li ommi mux provat taħrab biss. Mela xamlet. Serqet mobile ta' klient provat iċċempel barra. U nexxila? Jisir sponti. Ma d-daqqa tajn jirritorna b'sensiela ġdida. Dan is-sajf, għal min ikun jixtieq iżur postijiet ġodda,
Din id-darba tefa ta' ġebla biss il-bot minn xtutna u dan minħabba restrizzjoni ta' safar post wieħedem. Mawra jew avventura f'ih il-baħar. L-avventuri se jkomplu wkoll fil-ċina b'riċetti ġodda li kulħadd jista' jagħmilhom fil-ċina tiegħu. Kif ukoll se nżuru xi rsiżjed u ambjenti oħra siguri. Dan u aktar f'mad-daqqatajn mill-4 l-ewwel ta' Lulju. What are you doing still there? At Poltrona Sofa, we have an idea that will make everyone happy. This week, outlet prices on the Sunrise collection. Do you prefer a fabric sofa at €300? A sofa which turns into a real bed in a few seconds at €600, with adjustable headrests at €800, or in real leather with 2 recliners at €900. Stop sitting in front of the television, come and amaze yourself at our store in Birkirkara, Masida Valley Road. Poltrona Sofa, autentica qualità. Brickstone, only for men. Brickstone, only for men. People create treasured moments. We help you in making them so. Scott's, the supermarket you have always deserved. What are you doing still there? At Poltrona Sofa, we have an idea that will make everyone happy. This week, outlet prices on the Sunrise collection. Do you prefer a fabric sofa at €300? A sofa which turns into a real bed in a few seconds at €600, with adjustable headrests at €800, or in real leather with 2 recliners at €900. Stop sitting in front of the television, come and amaze yourself at our store in Birkirkara, Masida Valley Road. Poltrona Sofa, autentica qualità. Il-contactless cards tal-Visa. Issa tista' tħallas bil-contactless mingħajr il-PIN sa massimu ta' €50. L-aktar mod veloċi, konvenjenti u sigur biex tħallas. Visa, miegħek kull fejn tkun. I know you've got a secret like a child, you wanna keep it, but your shiny eyes reveal the simple truth. Families are full of ups and downs, highs and lows. But at the end of the day, you realize that every single moment is worth it. Paoli, all the goodness every family deserves. Ryumare tuna in olive oil, so tender that you can use a breadstick or pinch it with chopsticks. Taste it with pasta, your homemade pasta. Pasta, tuna, pasta and mozzarella. Eating well, Italian style, is easy with Ryumare tuna. Ryumare, real Italian taste. Beħsibek tagħmel l-eżamijiet tal-O-Level f'Settembru, għandek bżonn ftit għajnuna biex tħejjiru heksew. Il-Youth Guarantee Malta, immaniġġjata minn Jobs Plus, se tkun qed toffri lezzjonijiet ta' reviżjoni mingħajr ħlas fis-suġġetti prinċipali matul Awwissu, videos edukattivi u testijiet online, kif ukoll sezzjonijiet ta' Q&A ma' għalliema ċertifikati. Għal aktar informazzjoni żur il-paġna tagħna fuq Facebook @Youth Guarantee Malta. Dan il-proġett huwa konfinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew. Ninvestu fil-kapital uman biex noħolqu aktar opportunitajiet u nippromovu l-benesseri tas-soċjetà. Bar Energy Bar, a crunchy blend of the highest quality grains, hazelnuts, crunchy almonds, walnuts, cashews and peanuts. Bar Energy Bar. Look!
Produced in Greece in the authentic way and strained not just once but several times. This is Delta Greek yogurt. Thick and creamy, plain or with a delicious fruit layer at the bottom. Authentico Yaourti Delta, the genuine taste of Greek tradition. For that authentic Italian recipe, look no further than Alberto Pizza. Made only with the finest ingredients, you can taste the stone oven baked dough and delicious toppings with every bite. And with a wide range of flavors to choose from, you're spoiled for choice. Alberto, irresistibile. Center Park Orly, your shopping center. Meta ma nżommux distanza adekwata minn xulxin, il-virus tal-COVID-19 jinxtered b'mod drammatiku. Meta nżommu distanza ta' mill-inqas 2 metri bejnietna, ir-rata tal-imxija tal-virus tonqos ħafna. Jekk il-COVID-19 timxix jew le, jiddependi minnek. Waqqaf l-imxija tal-virus. Żomm id-distanza minn nies oħra. Dirett minn One News dan u Anton Falzon dawn huma l-aħbarijiet. Il-Kummissjoni Venezia tilqa prattikament ir-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Gvern Malti dwar ir-riformi fil-ġudikatura favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt u l-governanza tajba. Il-Prim Ministru jitkellem dwar l-allegazzjonijiet serji rrappurtati u jgħid li l-Pulizija għandha tinvestiga jew tkompli tinvestiga kull min għandu konnessjoni mal-każ. Jitħabru inċentivi għal-belt b'investiment ta' 3/4 miljun euro minn trasport bil-baħar bxejn għal kullana ta' attivitajiet dan kollu mistennijati il-ħajja lill-kapitali. Jitħabru iżjed multi ħorox għal min jinqabad jarmi l-iskard b'mod illegali. Il-qorti se tkun tista' tissekwestra l-vetturi li jintużaw fir-reat. Studju juri fiduċja kbira li s-sitwazzjoni se titjieb, 83% jemmnu li għandhom kontroll tal-qada finanzjarja. Inselmilkom natikom merħba u nilqakom għal dan is-servizz ewlieni ta' aħbarijiet dawn huma d-dettalji. F'rapport dettaljat, il-Kummissjoni Venezia laqet 85% li jfisser prattikament ir-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Gvern Malti fir-riformi fil-ġudikatura tisħiħ fis-saltna ta' dritt u l-governanza tajba. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, l-Prim Ministru qal li issa il-pass li jmiss u li dawn ir-riformi għaddu bħala liġi mingħajr dewmien. Il-Prim Ministru kien ċar anki dwar l-aħħar rapporti fuq allegazzjonijiet serji u qal li l-Pulizija għandha tinvestiga jew inkella tkompli tinvestiga kull min għandu konnessjoni mal-każ u minnu. Il-Kummissjoni Ewropea għad-Demokrazija fih dan il-Kunsill tal-Ewropa magħrufa aħjar bħala l-Kummissjoni Venezia faħret il-passi u riformi storiċi li qed jieħu l-Gvern Malti fejn preżenta proposti fost oħrajn riformi fil-ġudikatura favur it-tisħiħ tas-saltna ta' dritt u l-governanza tajba f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamit Lewis intqal kif ir-riformi jkopru aktar minn 85% ta' rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissjoni Venezia. Ir-riformi jiffukaw prinċipalment fuq il-ġudikatura, fuq mekkaniżmi ta' governanza tajba u riformi istituzzjonali. Proċess li ntemm bil-Kummissjoni Venezia tilqa favorevolment prattikament il-proposti kollha
tal-Gvern Malti. Ewlenin fost riformi hemm dawk fil-qasam tal-ġudikatura u fil-ħatra u tneħħija tal-President. Bir-riformi il-ġodda l-President se jkollu l-poter li jażel u l-membri fil-ġudikatura biex bekk jitneħħa kull intervent politiku. Fil-fatt, fil-ħatra tal-ġudikatura, il-President se jkun qed jażel minn 3 membri nominati mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikatura wara sejħa pubblika. Il-President se jkun qed jinħatar biż-żewġ terzi u l-istess jgħod f'każ li jkun hemm lok li jitneħħa. Ir-rapport tal-Kummissjoni Venezia magħrufa li ma tħares lejn wiċħat laqgħet bosta proposti oħra tal-Gvern għal riformi kostituzzjonali u leġislattivi. Fost oħrajn semmiet kif bil-proposti li ressa il-Gvern se jonqos il-poter minn id-dejn il-Prim Ministru u nnutat titjib kbir wara l-opinjoni l-Kummissjoni kienet tat sentejn ilu. Il-Kummissjoni Venezia nnutat ukoll riforma oħra għalija tal-Gvern favur it-tisħiħ tas-salda ta' dritt, dik li l-Avukat Ġenerali ma jibqax ikun parti mill-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikanti. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni laqgħet ukoll il-fatt li se jkun hemm dritt ta' appell fuq qorti kostituzzjonali għal deċiżjoni tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja fuq it-tneħħija ta' imħalfin u maġistrati. Bekk il-politiċi permezz tal-Parlament mhux se jibqgħu involuti f'dan il-proċess sensittiv ta' tneħħija ta' membri tal-ġudikatura. Anki dwar l-Ombudsman, il-Kummissjoni Venezia ikkummentat b'mod pożittiv hekk kif bir-riformi li se jagħmel il-Gvern se jkun hemm provvedimenti dwar it-tneħħija jew sospensjoni tal-Ombudsman u l-Parlament se jkun obbligat li jiddibatti r-rapport annwali li joħroġ mill-uffiċċju tal-Ombudsman. Il-Kummissjoni Venezia semmit ukoll pass ieħor fid-direzzjoni tajba, il-fatt li l-ħatra ta' kummissjonijiet indipendenti ma jibqgħux jinħatru mill-Prim Ministru iżda mill-Kabinett. L-Ombudsman, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika u l-Awditur Ġenerali se jkunu jistgħu jirrapportaw każijiet ta' korruzzjoni direttament lill-Avukat Ġenerali. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega l-passi li jmiss biex issa dawn ir-riformi jidħlu fis-seħħ. Dawn huma riformi li l-Gvern issa ser iressa quddiem il-Parlament biex jiġu implementati mingħajr dewmien u jsiru liġi. Bekk ikompli jitwettaq il-proċess ta' tisħiħ tas-saltna ta' dritt, tal-governanza tajba u r-riforma fl-istituzzjonijiet. Il-Prim Ministru qal li dawn ir-riformi waslu wara konsultazzjoni mal-President ta' Malta, l-Oppożizzjoni u s-soċjetà ċivili fost oħrajn. Saħaq li issa dawn ir-riformi mhux se jibqgħu fuq il-karta u dwar l-aħħar rapporti fuq allegazzjonijiet serji li ħarġu, il-Prim Ministru kien ċar daqs il-kristall. L-awtoritajiet responsabbli mill-investigazzjonijiet f'pajjiżna għandhom jiżguraw li ssir ġustizzja sħiħa billi jiġi investigat, jekk mhux diġà qed jiġi investigat, kull min għandu xi konnessjoni ma' dan il-każ. U min hu. Dan sabiex toħroġ il-verità. Il-Pulizija għandha disponibbli għaliha ir-riżorsi kollha meħtieġa biex twettaq id-doveri tagħha. U jekk meħtieġ tingħata iżjed riżorsi. Jekk l-investigazzjoni twassal għal responsabbiltà kriminali min-naħa ta' xi ħadd, ikun mistenni li timbeda prosekuzzjoni quddiem il-qrati tagħna minnu fih. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis tkellem dwar kif irreaġixxiet il-Kummissjoni Venezia għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija u s-Segretarji Permanenti. Kummissarju tal-Pulizija, riformi amministrattivi li hemmhekk il-Kummissjoni Venezia qalet il-proċedura li qed tiġi użata Malta hija proċedura li hija proċedura tajba u konformi mal-prinċipji ta' trasparenza, kontabilità u bon governanza. Dr. Zammit Lewis qal li anke dwar l-ingaġġ ta' persuni ta' fiduċja għall-Kummissjoni Venezia qablet ma' dak imressaq minn Malta. Il-Kummissjoni semmiet li huwa kruċjali li dawn ir-riformi jkunu parti minn oħra wiesa fil-pajjiż. Kullana ta' inċentivi li tħabbru b'investiment ta' 750,000 euro mistennija jwaslu biex il-kapitali terġa' tieħu l-ħajja u magħha jgawdu in-negozji tal-post. B'dawn l-inċentivi ser jiġu organizzati għexieren ta' attivitajiet li mistennija jiġbdu lejn il-Belt Valletta diversi Maltin u Awċin u mill-ewwel ta' Lulju anke turisti. Fost l-inċentivi hemm trasport bil-baħar b'xejn lejn il-Belt u anke ftuħ ta' mużewijiet u attrazzjonijiet uniċi mingħajr ħlas.
Ġew imnedija set ta' inċentivi ġodda 3 xhur tas-sajf sabiex b'investiment ta' 750,000 euro l-ekonomija u l-ħajja fil-Belt Kapitali Maltija terġa' tieħu spinta l quddiem. Dan wara li għal diversi ġimgħat minħabba l-pandemija ħadd ma kienet jidħol il-belt. Iżdissa li l-imxija f'pajjiżna kważi għaddiet, il-ħajja reġgħet ġiet lura normal u li Malta mistennija tilqa' l-ewwel turisti mill-ewwel ta' Lulju. Il-kapitali jixraqilha li terġa' tiġi kif kienet qabel, ħajja u b'atmosfera ferriħija li tirrifletti il-karattru tal-Maltin. L-inċentivi tħabbru waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu fi Strada Merkanti. Il-Muża, il-Mużew tal-Arkeoloġija, il-Forti Sant'Irmu, il-Mużew tal-Gwerra u mużewijiet oħra ser ikunu qed jinfetħu bl-aħlas bejn l-4 u l-ħadd mill-10 ta' filgħodu sas-6:30 ta' bil-lejl. Għax-xahar ta' Lulju se jinfetħu bl-aħlas l-attrazzjonijiet uniċi tal-Fondazzjoni Wirtartna, fosthom il-barrakka ta' fuq, is-Saluting Batteries, il-Headquarters tal-Gwerra u l-Lascaris War Rooms li fihom se jkun hemm gwidi li jispjegaw l-istorja bil-Malti u l-Ingliż. Għax-xahar ta' Lulju għawissu mis-6 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl, it-trasport bil-baħar bejn Tasliema u l-Belt u bejn il-Kottonera u l-Belt se jkun bl-aħlas għal kulħadd. Bejn Lulju u Settembru flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti u Festivals Malta se jsiru 3 attivitajiet kulturali fil-ġimgħa bl-aħlas għal kulħadd. Dawn ivarjaw minn kunċerti mużikali, il-Valletta Pageant of the Sea, il-Malta Jazz Festival u arti u teatru tat-triq. Għal 3 xhur sħaħ ser ikun hemm dwal b'nadar pavaljuni u atmosfera ta' festa mal-belt kollha. 9 banet lokali u 2 banet beltin ser jallegraw lin-nies fi ġranet differenti. Mill-ewwel ta' Lulju sal-aħħar tas-sajf il-liċenzja għal permezz biex tidħol fil-belt Valletta bil-karozza ser titneħħa. Finalment, in-negozji fil-belt mhux ser ikunu qed iħallsu għas-siġġijiet u mwejjed. F'kumment ma' dan l-istazzjon iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt, Jason Mikallef, għal b'dawn l-inċentivi se terġa' tibda ddur ir-rota ekonomika fil-kapitali. Belt Valletta u l-aktar post mill-qud post-Covid minn dak kollu li kien qed iseħħ f'di sitwazzjoni li għaddejna minna fl-aħħar xhur, u allura l-inizjattiva tagħna hija maħsuba li tixpruna mill-ġdid l-interess ekonomiku, soċjali u kulturali fil-Belt Valletta. Minnaħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu Johan Budičić saħaq li din il-kulanna ta' attivitajiet se jiġbdu anke turisti li se jibdew ġejjin mill-bidu tax-xahar id-dieħel. Tru l-inċentiv li qed nagħmlu flimkien mal-Valletta Cultural Agency ħankunu rridu li l-belt tagħna tkun ippreparata biex kif jibdew jaslu t-turisti dawna se jkollhom l-aħjar esperjenza. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għat-Trasporti Jimborġ flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet Chris Saġus qalu li dawn l-inċentivi qed jippromuovu wkoll l-użu ta' mezzi ta' trasport aktar sostenibbli. Minnaħa l-oħra l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli flimkien mal-Ministru għall-Kultura José Herrera saħqu fuq il-ħtieġa li l-belt terġa' tieħu l-ħajja sabiex in-negozji tal-post jerġgħu jieħdu n-nifs. Preżenti għall-konferenza kien hemm ukoll is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit. Tħabbru żidiet fid-deterrenti għal min jinqabad jarmi b'mod illegali b'multi li jibdew minn 1,000 euro u jibqgħu tilgħin sa 50,000 euro għal min jinqabad jarmi skart b'mod illegali. Tħabbru żidiet fid-deterrenti għal min jinqabad jarmi b'mod illegali. L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-era se tkun qed tfassal emendi legali sabiex jissaħħu l-miżuri kif ukoll il-multi għat-tali abużi. Ħabbar dawn iż-żidiet fil-penali l-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia fejn sostna li l-ambjent Malti ma jistax jibqa' jkun il-vittma ta' min hu responsabbli. Dawn il-penali se jkunu f'kategoriji differenti skont it-tip ta' materjal mormi. Penali ta' 1,000 euro għal rimi ta' inqas minn metru kubu ta' materjal tal-franka jew ta' skart ta' kostruzzjoni. Penali ta' bejn 3,000 euro u 30,000 euro għal ammont il-fuq minn metru kubu ta' materjal tal-franka. Il-multa tkun skont il-kwantità ta' materjal. Penali ta' bejn l-4,000 euro u l-50,000 euro għal ammont il-fuq minn metru kubu ta' materjal ta' kostruzzjoni u twaqqih. Il-multa tkun skont il-kwantità ta' materjal mormi. Jekk tali materjal ikun imħallat biskart perikolus, il-penali minima tkun ta' 6,000 euro. U penali ta' mhux inqas minn 500 euro għal tamir tal-elettriku kbir mormi f'postijiet pubbliċi. Bl-emendi li ġew proposti mill-era, l-Pulizija se tingħata s-saħħa biex titlob il-qorti timponi s-sekwestru tal-vettura jew liċenzja li biha isir ir-reat.
Hija sinerġija bejn ħafna entitajiet, ġifieri ir-regolamenti wkoll jagħtu l-poter kemm lill-leża li tieħu azzjoni u anke finalment lill-pulizija li jkunu jistgħu jieħdu azzjoni. Jiddependi minn fejn jidħol il-complaint, però iva jekk l-informazzjoni tasal għand l-era tkun tista' tmexxi l-proċessi biex finalment jiġu immultati u jsir id-deterrent kif suppost. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li fl-aħħar 5 snin id-Dipartiment tal-Indafa Pubblika ġabar ma' 43,000 tunnellata ta' skart mormi illegalment. Ħanwaħlu 25 kamera oħra CCTVs iktar mill-li ġajem. Ġanna 22 kamera, maħna issa ħanwaħlu 25 kamera oħra. Intant il-Ministru Aron Farrugia saħaq dwar l-importanza ta' dawn id-deterrenti. Da qed nagħmluh biex ikun hemm deterrent fil-pajjiż għaliex fl-aħħar xhur rajna żieda ta' rimi ta' skart madwar il-pajsaġġ Malti u aħna lan tagħna huwa li nżommu l-pajsaġġ Malti għalina l-familji Maltin u għal ulidna. Studju li sar lejn l-aħħar ta' Mejju u l-bidu ta' Ġunju wera li żdiedet il-fiduċja fost il-Maltin li s-sitwazzjoni se titjieb hekk kif għaddiet il-pandemija. L-istudju fost oħrajn juri li 83% ta' dawk li rispondew l-istudju ħassew li għandhom kontroll fuq il-qagħda finanzjarja tagħhom. Aktar nies f'Malta għandhom il-fiduċja li l-qagħda finanzjarja tagħhom se titjieb u inqas persuni huma nċerti riżultat tal-impatt li ħalliet l-imxija anki fuq l-ekonomija. Dan ħareġ minn studju fost ftit aktar minn 400 persuna u li sar bejn id-29 ta' Mejju u l-5 ta' Ġunju. Dan propju ftit qabel mal-Gvern ħabbar il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro biex iwieżen lill-familji u lin-negozji. Dan l-istudju tqabbel ma' ieħor li kien sar f'April fl-eqqel tal-pandemija u fl-aħħar studju ħarġu riżultati li wrew titjib. Dan l-istudju kien ippreżentat fil-programm edukattiv tal-Gvern favur aktar litterizmu finanzjarju ġemma. L-istudju juri li f'Mejju 83% tan-nies kellhom kontroll fuq is-sitwazzjoni finanzjarja. Dan kien 1% iżjed minn April. L-istħarriġ wera wkoll li f'Mejju kien hemm biss 9% li ħassew li s-sitwazzjoni tagħhom marret għall-agħar. Dan meta fix-xahar ta' qabel dwar dan kienet irreġistrata ċifra ta' 12%. F'Mejju kien hemm ukoll 59% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ li qalu li s-sitwazzjoni tagħhom baqgħet l-istess. Dan għal kontra ta' April meta dwar dan kien hemm 53%. F'Mejju kien hemm ukoll 17% tan-nies f'Malta li wieġbu li s-sitwazzjoni finanzjarja se titjieb fit-3 xhur li ġejjin. Dan ifisser żieda ta' 8% fuq ix-xahar ta' qabel. Mill-istudju ħareġ ukoll li nofs dawk intervistati f'Mejju qalu li huma f'pożizzjoni li jġemmaw filwaqt li f'April iċ-ċifra kienet ta' 46%. Aktar minn kwart dawk li rispondew għal dan l-istħarriġ qalu wkoll li għandhom pjan għal pensjoni u beħsibhom iżidu l-fond tal-irtirar fit-3 xhur li ġejjin. ċiklist ta' 29 sena minn San Ġwan jinsab fil-periklu tal-mewt wara ħabta bejn trakk u rota fin-Naxxar. Il-każ seħħ għal ħabta ta' nofsinhar fi triq tul il-kosta meta ċiklist baqa' dieħel fit-trakk li kien wieqaf minnu fih fuq il-post mar tim mediku li ħal iż-żagħżugħ l-Isptar Mater Dei. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Dr. Audrey Demicoli li ħatret inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin. Wara snin ta' attakki insensati u inġusti mill-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Forzi Armati ta' Malta, iż-żejt tela fuq l-ilma. Dan wara li l-qorti konfermat li dawk li nataw promozzjonijiet fl-2013 fosthom il-Brigadier Jeffrey Kurmi u d-Deputat Kap Kmandant Mark Mallija kellhom il-kwalifiki u l-esperjenza kollha għal karigi li llum jokkupaw. Dawn l-attakki issa sfumaw fix-xejn bid-deċiżjoni tal-qorti. 4 laqgħa tal-Gvern. Dan kien il-kliem li għażel juża l-Partit Nazzjonalista f'attakk qawwi u insensittiv li kien fetaħ fil-konfront tal-Brigadier Jeffrey Kurmi, id-Deputat Kap Kmandant Mark Mallija u membri oħra tal-Forzi Armati ta' Malta li nataw promozzjonijiet fl-2013. Attakk li sfuma fix-xejn wara li fil-qorti nstab li ma kien hemm xejn illegali f'dawn il-promozzjonijiet. Fil-fatt fis-sentenza, il-prim imħallef Mark Ketkuti qal li skont il-liġi sabiex tingħata promozzjoni għandha tingħata ħarsa lejn l-effiċjenza u l-kariga partikolari li tkun trid tiġi mimlija. Il-qorti sabet ukoll li fil-konfront tal-Brigadier u d-Deputat Kap Kmandant il-promozzjonijiet kienu meritati grazzi wkoll għal bosta kwalifiki li kellhom. Dwar dan huwa news tkellem mad-Deputat Laburista u ex-Ministru għall-Intern Manuel Mallija. Hawnhekk għandna sentenza illi fil-fatt qed iġġib
fix-xejn dak l-oppożizzjoni dejjem saħqet. Infatti jiena nikkwota mis-sentenza. Il-qorti għandek dal-kliem testualment dan l-ilment m'għandux mis-sewwa u għandu jiġi miċħud. Dr. Mallija fakkar fl-attakki insensati tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Gvern u dawn l-individwi. Fil-fatt kien id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li refera għal dawn il-membri tal-Forzi Armati bħala erba' laqgħa tal-Gvern. Tkellimna dwar il-promotion il ingħataw erba' laqgħa tal-Gvern. Azzopardi ma kienx waħdu jmexxi dan l-attakk. Snin wara, John Eborġ li kontesta għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kompla jżeblaħ lil dawn il-persuni. Insult lill-istess membri tal-Forzi Armata m'għandhomx il-kompetenzi neċessarji. Intant fistqarrija l-Partit Laburista fakkar kif l-attakki lejn il-Forzi Armati ta' Malta mill-Partit Nazzjonalista ma waqfux hemmhekk. Kien sa ftit żmien ilu l-Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delija rid jibgħat lil brigadieru l-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 omorhom il-ħabs wara denunzi li ressa l-istess Jason Azzopardi. Il-Partit Laburista qal li l-Forzi Armati ta' Malta dejjem għamlet lil Malta kburija u temm jgħid li wieħed jittama li din is-sentenza tiftaħ għajnejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit tal-Pjetà jibdel l-attitudni tiegħu. B'investiment ta' 5 miljun euro l-iskola sekondarja ta' Żejtun qed gawdi mir-rinnovar li permezz tiegħu se jkun qed jiżdied fost oħrajn 8 laboratorju għat-tagħlim tax-xjenza waqt ix-xogħol ta' skavar. F'din l-iskola nstabu f'dalijiet ta' barriera antika parti mill-kumpless ta' Villa Rumana. Din se tkun parti mid-disinn tal-librerija tal-iskola. Bħalissa għaddej ġmielu x-xogħol ta' rinnovar fl-iskola sekondarja tal-Gvern fiż-Żejtun b'investiment totali li jlaħħaq il-5 miljun euro. Permezz ta' din l-estensjoni mifrux fuq aktar minn 2500 metru kwadru se jkunu qed jiżdiedu 13 il-klassi, 8 laboratorji għat-tagħlim tax-xjenza, 2 klassijiet għas-suġġett tal-Home Economics u klassijiet tal-Inġinerija u d-Disin. Il-kap tal-iskola Anna Spiteri Mejla esprimiet li dan ix-xogħol se jkun qed itejjeb l-ambjent tal-iskola li mis-sena d-dieħla se tkun qed tilqa' madwar 830 student. Naturalment daw il-faċilitajiet ġodda se jagħtu valur importanti lil din l-iskola u se jagħtu lil dawn l-istudenti tagħna skola moderna li tixirqilna tixraq l-tfal tagħna. Intant waqt xogħol ta' skavar instabu f'dalijiet ta' barriera antika waqt sorveljenza minn arkeologi imqabda mis-sofrintendenza tal-patrimonju kulturali. Dawn il-fdalijiet possibilment jiffurmaw parti minn kumpless ta' Villa Rumana li kienet instabet fil-viċin fis-snin 60. Waqt li konna qed nagħmlu xogħlijiet taħt parti minnu instabet barriera u ġiet tieħdet id-deċiżjoni li l-barriera tiġi skavata u integrata bħala parti mid-disin tal-librerija. Waqt żjara fuq l-ant tax-xogħol il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici seta' jara l-progress li sar fil-waqt li sostna li l-Gvern huwa kommess li jtejjeb l-esperjenza edukattiva tal-istudenti. Is-settur edukattiv huwa settur dwar il-futur, dwar fejn irridu nieħdu lil pajjiżna. U fejn jidħlu wliedna rridu ntuhom l-aħjar biex ikollhom l-aħjar futur. Dan l-investiment qed jgħin biex l-esperjenza edukattiva tkun waħda li tilqa' għal iktar u iktar aspirazzjonijiet ta' iktar u iktar studenti. 77 blokka ta' oqsma ta' djar tal-Gvern f'16 lokalità differenti se jkunu qed igawdu minn investiment ta' 430,000 euro. Fl-aħħar 6 snin sar investiment ta' 1,600,000 euro b'xogħlijiet li saru fi 300 blokka ta' oqsma ta' djar tal-Gvern insegu. 77 blokka toqsma ta' djar tal-Gvern f'16 lokalità differenti se jkunu qed jibbenefikaw minn investiment ta' 430,000 euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes waqt konferenza stampa li saret quddiem waħda mill-binijiet li se tkun qed tgawdi minn din l-iskema fil-Birgu. Din l-iskema se tkun qed titħaddem kollaborazzjoni mal-kunsilli lokali. Il-Ministru Galdes spjega li din is-sena l-allokazzjoni għal dawn ix-xogħlijiet żdiedet fil-waqt li sostna li kull ċenteżmu li jintefaq f'dawn iż-żoni huwa investiment għaqli li juri ħidma favur il-ġid għal familji Maltin u Għawċin. Din is-sena ġejna żidna l-ammont, żidna b'20% l-ammont, allura kull blokka tibbenefika minn 6,000 euro ukoll marbuta ma' l-ammont ta' appartamenti li għandhom l-inkwilini. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall qal li fil-lokalità tal-Birgu din l-iskema
l-iskema se tkun laħqet il-familji kollha li jgħixu fl-oqsma ta' djar filwaqt li sostna li qed iħares il-qudiem għal aktar kollaborazzjoni fi skemi simili. Naturalment naħseb dan l-investiment se jagħlaq il-kapitlu ħanejtek peress li fadal seba' biss li se jiġu restaurati u jingħataw dera aħjar il-komuni ta' dawn il-blokki. Intant il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonard McKay qal li dan kollu juri kemm il-viżjoni li qed titwettaq fis-settur tal-akkomodazzjoni soċjali qiegħda toffri soluzzjonijiet varji lil familji biħtiġijiet differenti. Nissuktaw b'aktar aħbarijiet eżatt wara dan għal-mument qasir ta' riklami jekk jogħġobkom ibqgħu magħna. Go Freedom mobile plans from €12.99 monthly, compatible with Go Easy Buy. Terms and conditions apply. Il-Malta Enterprise ser tkun qed testendi l-perjodu li fih tilqa l-applikazzjonijiet ġodda tal-COVID Weight Supplement għall-aħħar darba. Dan ifisser li kull min huwa eliġibbli għal dan is-supplement sa minn Marzu baqa' ma daħħalx l-applikazzjoni tiegħu għandu ċans li jagħmel dan sa 19 ta' Ġunju. Applikazzjonijiet ġodda li jindubatu wara din id-data ma jiġux ikkonsidrati. Malta Enterprise tixtieq tafża wkoll li mix-xahar ta' Lulju it-tiġdid tas-supplement ser jinkludi wkoll il-possibilità ta' talba rifużjoni tar-renta kummerċjali u l-kont tad-dawl. Flimkien ngħinu l-ekonomija tirpilja. Mega sale broħs ta' 30% mingħand ċentro Casalinga. Issibu prezzijiet speċjali fuq fridges, freezers, washing machines, cookers, air conditioners, built-in appliances u ħafna appliances oħra għad-dar. Għalhekk għall-aqwa prezzijiet u servizz garantit ċentro Casalinga ta' Santa Venera. Ċentro Casalinga. We're using more water now to stay sanitized, but there are other times that we can reuse water to balance things out. Stay safe, everyone. Visit water.org.mt for more information. Water, be the change. This project is part-financed by the European Union under the Cohesion Fund, European Structural and Investment Funds 2014-2020. Place into a home with ESS. Visit ess.com.mt. Dawn huma l-aħbarijiet insemmilkom mill-ġdid. Tliet żgħażagħ qed jinżammu mill-pulizija wara li allegatament serqu ħanut fil-Belt Valletta. Il-qorti ordnat sabiex Joe Calleja ta' 34 sena jinżamm arrestat. Huwa tiġi akkużat li allegatament xtara u prova jdaħħal splussiv f'Malta. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet li allegatament Joe Calleja prova jixtri l-valenu, materjal radioattiv kif ukoll splussiv tat-tip C4. Il-pulizija tinvestiga minn kien fil-mira tal-imputat. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent George Cremona u l-Ispettur Omar Zammit. Denis Mallija ta' 44 sena minn Ħattart ingħatat il-ħelsien mill-arrest wara li tresqet il-qorti akkużata b'miżappropriazzjoni ta' fondi ta' aktar minn 10,000 euro. Hija akkużata li ħadet il-flus mill-kumpanija Valletta Gateway Terminals, il-kumpanija li kienet taħdem magħha. Hija wieġbet mhux ħatja. 3 ġuventur ta' bejn 13 u 22 sena mill-Belt qed ikunu investigati mill-Pulizija wara li allegatament wettqu serqa minn stabbiliment fit-triq it-Teatru l-Antik il-Belt. Il-każ ġara matul il-lejl tal-Erbgħu l-Ħamis, hekk kif il-Ħamis filgħodu sit il-ħanut mar-Lassa biex jirrapporta li kien għadu kif ġie misruq wara li sab ix-xater maqluħ minn postu. Immedjatament il-Pulizija marret fuq il-post u mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li l-kaxxa tal-flus kienet żgassata u nstara ammont ta' flus kontanti. Dawn it-tliet żgħażagħ mistennija tresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin, filwaqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.
Tqedet l-ewwel ġebla tal-Mużew ta' Għawdex li se jkun qed isir b'investiment ta' 9 miljun euro. Dan il-proġett massiv li mistenni joħloq attrazzjoni turistika ġdida f'Għawdex mistenni jiġbed lejh eluf ta' viżitaturi. Tpoġġiet l-ewwel ġebla tal-Mużew ta' Għawdex sabiex b'investiment ta' 9 miljun euro il-Gżira ta' Tlitoljiet ser tara it-twelid ta' attrazzjoni ġdida, mużew artistiku u storiku li mistenni jiġbed leħ eluf ta' uċin Maltin u anke turisti. Bħalissa dej ix-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-proġett li hi parti ġdida li se tkun iddedikata għall-istorja marittima. Il-Project Manager Charles Healy qal li waqt l-ewwel xogħlijiet instabu f'dalijiet arkeoloġiċi. Il-sajt fejn se jisir dan il-mużew hija l-eks liċejo l-qadim li jinsab fiċ-ċentru tar-Raba ta' Għawdex. Il-binja hija binja tal-perit Joseph Huntingford li nbniet fis-snin 50 għal ħadd ta' snin 50 u madwar ftit xhur ilu beda x-xogħlijiet fuq dan il-proġett. Mal-ewwel xogħlijiet ta' skavar ġiet skoperta f'dalijiet arkeoloġiċi. Fil-fatt hawnhekk instabu f'dalijiet Rumani. Minnaħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri għal il-viżitaturi se jgawdu mhux biss l-istorja ta' pajjiżna iżda wkoll l-istorja partikolari tal-gżira imsejħa Djamant. Mużew li huwa mistenni ferm ġewwa Gżira Awċija, mużew li ser joffri mhux biss spazju għal esibizzjonijiet uniċi tal-Gżira Awċija iżda wkoll spazju għall-artisti sabiex jeħxebixxu x-xogħol tagħhom. Il-Ministru għall-Kultura José Herrera spjega li meta jitlesta il-Mużew ta' Għawdex ser ikun qed jaqa' fidejn il-Heritage Malta. Naturalment, Heritage Malta hija l-entità li tuħossib il-patrimonju tal-pajjiż u naturalment meta jisir dal-proġett t-maneġjaħ Heritage Malta. Il-kuratur Nikolina Sagona qalet li bħalissa d-dejja ħidma sabiex jiġu akkwistati diversi pitturi biex jieħdu postom f'dan il-mużew. Qed isir numru sostanzjali ta' akkwisti ġodda għal dan il-mużew, kemm xogħlijiet ta' arti, pereżempju pajsaġġi li jirrappreżentaw il-Gżira Awċija, kif ukoll oġġetti oħra ta' interess storiku. Minnaħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Heritage Malta Noel Zammit saħaq li l-viżitaturi se jieħdu minn dan il-mużew esperjenza ta' storja mill-preistorja sal-ġurnata tal-lum. Dan ħajkun mużew fejn ħan irrakkuntaw l-istorja ta' dan il-pajjiż, ta' din il-ġawra, ta' dan il-ġojjel Għawdex mill-preistorja sal-ġurnata tal-lum. Il-biċċa kbira tal-Maltin huma informati biżżejjed fuq il-privatezza tagħhom waqt li jkunu qed jużaw il-mobiles. Dan jurih studju tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea Drittijiet Fundamentali fejn ħareġ li 59% tal-Maltin huma konxi mill-privatezza tagħhom fuq applikazzjonijiet bħal Instagram u Facebook. Il-Maltin ukoll huma komdi li f'diversi servizzi online jużaw is-sistema li tara fil-wiċċ. Studju tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea Drittijiet Fundamentali wera li l-Maltin huma informati biżżejjed fuq il-privatezza tagħhom fuq il-mobiles. Dan l-istudju jpoġġi lil Maltin minn ta' quddiem hekk kif 59% tal-partiċipanti Maltin qalu li huma konxi tal-privatezza tagħhom fuq applikazzjonijiet fuq il-mobile bħal Facebook u Instagram. Fil-pajjiżi kollha wieħed minn kull 5 persuni biss jaqraw it-termini u kundizzjonijiet marbuta mal-protezzjoni tad-data. 20% tal-parteċipanti qalu li dawn il-kondizzjonijiet ma jifhmuhomx. Minkejja dan l-istudju juri li f'dan il-każ il-Maltin xorta jibqgħu fuq net li jafu x'inhi il-protezzjoni tad-data. Filwaqt li l-Polonja u l-Greċja jinsabu fil-quċċa ta' net ta' nies li jifhmu eżatt it-termini u kundizzjonijiet tal-privatezza, Malta u l-Bulgarija jinsabu eżatt warajhom bi 82% tal-parteċipanti iwieġbu pożittiv. Min-naħa l-oħra l-istudju juri wkoll li l-maġġoranza tal-Maltin huma komdi li jużaw is-sistema li tara fluċuħ biex jieħdu servizzi minn kumpaniji privati. Flimkien ma' Ċipriotti, il-Maltin huma wkoll fost l-aktar li jużaw din is-sistema li tara fil-wiċċ biex jiksbu servizzi oħrajn pubbliċi. L-istudju juri wkoll li filwaqt li 6% biss tan-nies fl-Unjoni Ewropea lesti biex jużaw din is-sistema tal-wiċċ ma' kumpaniji privati, 33% tal-Maltin iħossuhom komdu li jagħmlu dan. Din is-sistema li tara fil-wiċċ qed issir popolari ferm kif l-intelligenza artifiċjali qed tiddomina diversi setturi u servizzi madwar id-dinja. Fl-istudju li sar bejn Jannar u Ottubru tas-sena l-oħra ħadu sem 35,000 persuna mill-Unjoni Ewropea, mir-Renju Unit u mill-Maċedonja ta' fuq.
Sentejn wara li l-kelb tiegħu ġie avvelenat għamel apoloġija dwar dawk li sejjaħ bħala allegazzjonijiet infondati. Sean Peter Zoppardi, is-sit ta' dak li kien magħruf bħala l-aqwa Doberman f'Malta, skuża ruħu mal-Malta Kennel Club iżda għadu qed ifittex il-verità dwar l-avvelenar tal-kelb tiegħu. Sentejn mill-mowt ta' dak meqjus bħala l-aqwa Doberman f'Malta, is-sit tal-kelb Sean Peter Zoppardi għamel stqarrija fejn qal li minħabba dwejjaq li ħass meta mietlu l-kelb Omar Pasha mingħajr ma kkunsidra l-affarijiet huwa għamel allegazzjonijiet infondati li bihom wassal lin-nies biex jemmnu li l-kelb ġie avvelenat f'wirja msejħa The Blue Lagoon International Show li saret fil-Mosta bejn it-8 u l-10 ta' Ġunju ta' sentejn ilu. Din il-wirja kienet ġiet organizzata mill-Malta Kennel Club u fl-istqarrija Zoppardi għamel apoloġija mal-klabb u l-membri tiegħu u anke mal-parteċipanti u l-ispettaturi li kien hemm fil-wirja. Huwa għamel apoloġija wkoll fost oħrajn ma' One News għaliex saħaq li tan informazzjoni ħażina meta rrapportajna l-istorja tiegħu sentejn ilu. Meta kkuntattjajna lil Zoppardi wara din l-istqarrija huwa ma xtaqx jagħti intervisti iżda saħaq li l-kelb ġie avvelenat. Fil-fatt fl-istqarrija li għamel imkien ma qal li l-kelb ma ġiex avvelenat, iżda huwa irtira biss l-allegazzjoni li għamel li l-kelb ġie avvelenat fil-wirja imsemmija. Zoppardi qal li sal-lum għadu ma jafx kif il-kelb ġie avvelenat u qal li hu ċert li ġie avvelenat anke għax kienu saru testijiet xjentifiċi. Mis-siltiet tal-intervista lis-sura Zoppardi ta' sentejn ilu lil One News huwa ma kienx semma fejn ġie avvelenat il-kelb. Il-kelb tiegħu kien rebaħ bosta kompetizzjonijiet. Intant fit-tieni anniversarju tal-mowt tal-kelb, Sean Peter Zoppardi qal li jittama li xi darba jkun jaf il-verità li ilu jfittex. Filwaqt li tella ritratt mal-kelb f'pixxina qal li hekk irid jiftakar lill-kelb tiegħu. Is-servizz li jmiss jitratta xi aħbarijiet ta' barra. Tul il-jum il-mexxejja Ewropej diskutew il-pjan ta' rkupru ambizzjuż ta' aktar minn 700 biljun euro biex itaffi mill-kriżi tal-pandemija COVID-19. Dan waqt summit virtwali li raw wkoll il-parteċipazzjoni tal-Prim Ministru Malti Robert Abela. Qed ikun irrappurtat li pajjiżi fin-naħa ta' fuq tal-Ewropa qed jopponu parti mill-pjan tal-Kummissjoni Ewropea. Hekk kif se jkunu kostretti jagħtu mal-5 biljun euro fajnuniet lil pajjiżi li ntlaqtu l-aktar mill-pandemija bħall-Italja u Spanja. Dwar dan ma ntlaħaq l-ebda ftehim bejn il-mexxejja Ewropej fis-summit tal-ġimgħa. Il-Qorti Suprema fl-Istati Uniti ċaħdet mozzjoni tal-President Donald Trump biex jintemm programm maġġuri li jipproteġi immigranti minuri mid-deportazzjoni. Fis-sentenza tagħha l-Qorti Suprema qalet li t-twaqqif ta' dan it-tip ta' programm ta' wens huwa kontra l-liġi. L-hekk imsejjaħ Deferred Action for Childhood Arrivals jipproteġi ma' 650,000 tifel u tifla illi ddaħlu l-Istati Uniti mingħajr dokumenti. L-attur veteran Ingliż Serien Home miet fl-età ta' 88 sena u jibqa' magħruf għal films bħal Chariots of Fire, Ash u għall-irwol ta' Bilbo Baggins fis-sensiela Lord of the Rings. Kelliema l-attur qal lill-medja illi Home miet kmieni il-ġimgħa filgħodu biqrabatu ħdejh. 4 temi se jiddominaw il-Parlament taż-żgħażagħ ta' din is-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li għall-ewwel darba żgħażagħ kollha se jiddibattu fl-istess seduta minflok inqasmu f'żewġ gruppi kif kienu qabel. Għal sen oħra se jittella il-Parlament taż-żgħażagħ. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ intqal li din is-sena se jkun hemm 4 temi illi se jkunu diskussi miż-żgħażagħ bejn l-14 u l-35 sena. Dawn huma l-immigrazzjoni, l-effetti ekonomiċi wara l-pandemija tal-COVID-19, iżjed opportunitajiet taż-żgħażagħ fl-isport u fl-arti u l-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-politika. Il-President tal-KNZ, Chiara Vassallo, spjegat li dawn it-temi ħarġu minn sejħa għat-temi li l-Kunsill għamel fix-xhur illi għaddew. Iż-żewġ gruppi taż-żgħażagħ ħajkunu qed jingħaqdu u jiġu diskussi f'daqqa u għalhekk fil-fatt li aħna qed inniedu programm ta' facilitators biex avolja jkun hemm differenza fiż-letajiet tal-parteċipanti daw xorta jkunu jkollhom l-għajnuna neċessarja biex huma jkunu jistgħu jiddibattu b'mod normali. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima filwaqt li awgura liż-żgħażagħ għall-edizzjoni ta' din is-sena stqar li l-Parlament taż-żgħażagħ huwa għodda importanti għalihom. Il-fatt li għandek iż-żgħażagħ illi minkejja kollu xorta waħda baqa' għaddejjin bil-proċeduri sabiex propju assiguraw li pajjiżna jkollu dill-lodda li tagħti ċans iż-żgħażagħ jesprimu l-idejat tagħhom, idejat li tant huma importanti, idejat li bħala politiku żgur li ħankun qed irresa l qudiem sabiex jingħataw l-importanza li tant jistgħu. Iż-żgħażagħ huma mħeġġa jagħmlu kuntatt mal-KNZ sabiex jipparteċipaw f'dan il-Parlament.
Daw kienu l-aħbarijiet tagħna llum nirringrazzjakom li kontu magħna nfakrukom li minn hawn ftit ieħor Karl Stanja Navarra l-aħħar parti tal-programm Pjazza llum marbut mal-kampanja ġbir ta' fondi għall Partit Laburista. Nsellmilkom. Il-midfielder ta' 26 sena Dylan Mikallef qed jinteressa numru ta' timmijiet kemm il-Kampjonat Premier u anke mill-Kampjonat ta' Ewwel Diviżjoni wara li ġie fit tmiem l-kuntratt li kellu ma' Mqabba. Fl-aħħar sena u nofs u kien jifforma parti mill-iskwadra ta' Mqabba u bħalissa jinsab liberu li jingħaqad mal-ima klabb irid. Apparti Mqabba, Mikallef lab ukoll fil-Kampjonat Premier ma' Slima Wanderers u Tarxin Rainbows kif ukoll Marsa Xlokku żabbar St. Patrick's fl-Ewwel Diviżjoni. Ormi ħabbru li ħattru lin nutar Josef Mazzini Vento bħala l-President il-ġdid tal-klabb Ormi. Mazzini Vento ser ikun qiegħed jieħu post Viktor Camilleri li rriżenja ftit tal-jimilu. Din il-ħatra saret waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-istess klabb. Marsa jkomplu jkabbru l-akkwisti tagħhom permezz ta' Leighton Grek. Il-winger Malti lab ma' numru timijiet fosthom Sengli Athletic, Floriana u Birkirkara fil-Kampjonat Premier u bla dubju l-esperjenza tiegħu kif ukoll tal-plejers diġà akkwistati mill-klabb ser ikunu qed jgħinu lill-klabb jilħaq l-għanijiet tiegħu. Grek iffirma kuntratt ta' sena. Intant Marsa ħabbru wkoll laħqu ftehim mal-goalkeeper Niki Vella fejn dan iffirma kuntratt ta' sentejn. Marsa ser ikun is-seba' klabb għal Vella li għandu 30 sena fejn fil-passat lab ma' San Ġwan, Valletta, Tarxien, Pieta, Birkirkara u Mosta. Kert Zammit minnaħa tiegħu wkoll ġedet il-kuntratt tiegħu għal staġun ieħor mat-tim ta' Marsa. Matthew Towns inħatar uffiċjalment bħala l-goalkeepers coach ta' Tarxin Rainbows, hekk kif dan kien ingħaqad mal-klabb f'Jannar li għadda bħala goalkeeper għal bqija tal-istaġun. Il-biraħ fi Spanja Deportivo Alavés naqsu tamiet ta' Real Sociedad tal-post fiċ-Champions League meta f'darhom ħarġu rebbieħa bl-iskor ta' 2-2. Borja Sainz fetaħ l-iskor fi 56 minuta u wara li ż-żewġ timmijiet spiċċaw jilagħbu bi plejer anqas, Martin Aguirre Gabrija issiġġilla r-rebħa ta' 2-2. Real Madrid fi stadju Alfredo Di Stefano elbu lil Sevilla bl-iskor ta' 3-2. Sevilla fetħu l-iskor fi 20 minuta permezz ta' Rodrigo, iżda l-gowl ma natax wara li referi konsulta l-VAR u raħ li kien f'pożizzjoni ta' offside. Bekk fit-tni taqsima Real Madrid skurjaw it-3 goals tagħhom b'doppjeta ta' Karim Benzema fl-60 u f-86 minuta u Marco Asensio fl-64 minuta. Tammin jgħid li bid-doppjeta tal-bieraħ Benzema sar il-ħames l-aktar plejer li skurja mal-Blancos wara Cristiano Ronaldo, Raul, Alfredo Di Stefano u Santillana. Intant illum tkompli la Liga fejn bħalissa Granada qed jilagħbu kontra Villarreal u Mallorca kontra Leganes. Fl-10 tal-lejla Sevilla jilqgħu lil Barcellona li bħalissa qegħdin fil-quċċata b'64 punt, 2 punti fuq Real Madrid u 13 punt fuq l-istess Sevilla. Mill-Premier League Ingliż bħalissa ddej l-konfront bejn Norwich City u Southampton fil-waqt li fid-9:15 il-lejla jkollna Tottenham Hotspur kontra Manchester United. Għal Tottenham il-manager Jose Mourinho konferma li se jibda lil Harry Kane. Kane kien ilu nieqes mill-ewwel ta' Jannar meta weġġa l-hamstring kontra Southampton u kellu jiġi operat. Fi żmien tal-lockdown Kane irkupra tajjeb ħafna. L-attakkant Korean Song Heung-min u l-midfielder Musa Sissoko wkoll se jibdew il-lejla għall-Spurs. Minnaħa l-oħra l-manager ta' Manchester United Ole Gunnar Solskjaer jixtieq jara aktar sens ta' leadership mingħand il-midfielder Franċiż Paul Pogba. Solskjaer qal li Pogba u wieħed mill-aqwa midfielders fid-dinja u li huwa rebbieħ ta' tazz tad-dinja. Kellu staġun ikkondizzjonat minn diversi injuries imma minkejja l-spekulazzjonijiet li jħalli il-klabb iċ-ċansijiet huma dejjem ikbar li jibqa' f'Old Trafford. L-organizzaturi tal-Maratona ta' Londra għadhom qed jittamaw li dan l-avveniment isir f'Ottubru minkejja l-imxija tal-COVID-19. L-40 edizzjoni ta' din it-tellieqa kienet oriġinarjament skedata għas-26 ta' April. Il-Race Director Hugh Brasher qal li fit-28 ta' Lulju se jingħata aġġornament ieħor fuq l-eventwalità ta' din il-maratona. Din hija l-ewwel darba mill-1980 law li din ġiet posposta. Brasher kompla li tkun xi tkun id-deċiżjoni tittieħed ħeġġeġ biex tingħata attenzjoni għas-saħħa ta' kull individwu permezz tal-ġiri u l-eżerċizzji fuq bażi personali. Madwar 43,000 parteċipant ħadu sehem fl-edizzjoni tas-sena l-oħra u nġabru 66.4 miljun lira sterlina għal karità. F'din l-istess maratona tas-sena li għaddiet, il-Kenjan Eliud Kipchoge kellu r-raba titlu elit tal-irġiel
u Bridget Kosgei rebħet it-titlu tal-elit tan-nisa. Stephen Zoppardi għal One Sport. Ir-rapport tat-temp qed jiġi miġjub lilkom minn Bank of Valletta. Impenn lejn is-suċċess tiegħek. Il-temp mistenni jkun xemxi b'viżibilità tajba, rieħ moderat tal-ftit qawwi mill-Grigalli jsir moderat mill-Majestral it-Tramuntana. L-ola temperatura 28 grad Celsius l-inqas 21 grad Celsius, indiċi UV11. Baħar ħafif għal moderat li jsir moderat, imbagħad baxx mix-xlokk li jsir mill-punent, temperatura tal-baħar 22 grad Celsius. Dan huwa temp għal 5 ijiem li ġejjin. Il-ħadd u 2 xemxi, it-tlieta il-biċċa l-kbira xemxi. L-erba' u l-ħamis xemxi. Marcon Brew. Sport for choice. Value for money. One-stop shop for everyone's needs. Marcon Brew. Bank of Valletta. Impenn lejn is-suċċess tiegħek. Tul is-sessjoni tal-lum fuq il-Borża ta' Malta n-negozju kien mifrux fuq 9 isma, bit-2 jirreġistraw gwadann u l-ebda sem ma jirreġistra telf. Kien hemm ukoll 7 isma li maraw l-ebda tibdili fil-prezz tal-eluq. L-isma ta' Bank of Valletta gwadanjaw 9 ċenteżmu biex għal-uljum f'livell ta' euro u ċenteżmu nofs. L-isma ta' Finbank gwadanjaw ċenteżmu biex għal-uljum f'livell ta' 41 ċenteżmu. Tul is-sessjoni tal-lum kien hemm ukoll attività fl-isma ta' BMIT, International Hotel Investments, Lombard Bank, Midi PLC, Malta International Airport, Melita Investments u RS2. Iżda minkejja dan in-negozju ma kien irreġistrat l-ebda tibdil fil-prezzijiet tal-eluq ta' dawn l-isma. Bank of Valletta. Impenn lejn is-suċċess tiegħek. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdilha grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta. Kun miegħi għada fit-8:30 fil-għoda għal-programm Better Living. Najdu t-talba, fl-isim tal-Missir u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Ġero, tajdin t-talba? Iju, mala le. Mulej, birek dan li kell li ser nieklu. Mela x'għamlet? Provat taħrab. U ħanajdlek tal-oħra issa mlita bi kbira di darba.
Mill-li qalt li ommi mhux provat taħrab biss. Mela x'għamilt? Serqet mobile ta' klient provat iċċempel barra. U nexxiela? Nar ta' tnejn, il-programm flimkien ma' Nancy. Riċetti għal saħħa aħjar jew nkella riċetti Maltin. Nistidinkom tinaqdu miegħi fil-5:30 kull nar ta' tnejn. Dejjem fuq One nintaw. Stat ta' fatt, it-tlieta fid-9 ta' filgħaxija fuq One. Aħna nkollu lied ta' pajjiż wieħed ma' fatti. L-Ispettur Lowell. Kull nhar ta' tlieta fl-10:30 ta' filgħaxija. Fuq One. Ma d-daqqatajn jirritorna b'sensiela ġdida. Dan is-sajf, għal min ikun jixtieq iżur postijiet ġodda, din id-darba tefa ta' ġebla biss il-bot minn xtutna u dan minħabba restrizzjoni ta' safar post wieħed hemm. Mawra jew avventura f'qiegħ il-baħar. L-avventuri se jkomplu wkoll fiċ-Ċina b'riċetti ġodda li kulħadd jista' jagħmilhom fiċ-Ċina tiegħu. Kif ukoll se nżuru xi silset u ambjenti oħra siguri. Dan u aktar f'mad-daqqatajn mill-4 l-1 ta' Lulju. Merba lura u serrat tajba eżiz telespettaturi l-akku għal-programm ieħor speċjali ta' pjazza fejn matula din niġbru fondi bris il-Partit Laburista u maħna naqdu fl-istudio l-lejla deputat parlamentari Ian Castaldi Paris u segretarju parlamentari Silvio Parnis. Zawx Parnis, kombinazzjoni. Parnis, ekku. Mela, isfel għandi koll il-Nolan Camilleri illi jatma sindki u konsilira tal-Partit Laburista. Nsellimlek, Nolan? Ekku Karl, nsellimlek, aħna u hekk qegħdin erġajna komplejna nibdlu l-sindki tagħna, ovvjament is-sindki dejjem insibuhom hemm kull meta jkollna bżonn l-għajnuna tagħhom. Nixtieq nibda mill-ewwel bil-kummenti miegħi ma' ġenbi għandi l-sindku ta' Ħaltarxien, is-Sur Joseph Abela. Il-kumment mingħand it-Tarxiniżi u l-appell li tittamel lejhom u l-bqija tal-Maltin. Mela, l-appell tiegħi huwa wieħed ngħinu l-partit kemm nistgħu, ċemplu għalhekk qegħdin aħna biex kemm jista' jkun naraw li l-vuċi tal-partit tasal f'kull dar Maltija.
Grazzi ħafna Joseph, mek zammit minn Taxbiex. Il-komment tiegħek. Nsellmilkom l-għonet, nsellem il-residenti kollha ta' Taxbiex u it-telespettaturi kollha ta' One. Nixtieq qabel kollox nirringrazzjakom tad-donazzjonijiet li tajtu minn Malta u Għawdex kollu. Naħseb li f'dan iż-żmien li kien żmien ta' sfida, naħseb li n-nies irrispondew tajjeb propju għal din il-kawża tal-Partit Laburista. Ejjew ħalli flimkien inkomplu ngħinu li l-Partit Laburista jiġġedded. Grazzi wkoll ir-residenti ta' Taxbiex li naf illi inġabret somma sabiħa mill-Kumitat Lokali u għanna mela appell ovvjament il-dawk li ma kellhom ċans forsi jagħtu d-donazzjoni tagħhom sabiex isegwuna u kun jistgħu ċemplu wkoll jagħtu d-donazzjoni tagħhom hemmhekk biex ikomplu jgħinu l-partit għal aktar suċċessi li fl-aħħar mill-aħħar igawdi minnhom il-poplu Malti Għawċi kollu. Grazzi ħafna, inkomplu bl-appell tagħna Stephen Sultana, Sindku ta' Santa Venera. Qabel xejn insellmilkom u nirringrazzjaw ukoll lill-vendriżi li kkontribwew ukoll għal din il-ġabra. ċertament, aħna nafu l-koll li din is-sena hija waħda speċjali għalina l-Partit Laburista għax għandna l-anniversarju wkoll. Huwa l-Partit Laburista li sawwa lil pajjiżna. Huwa wkoll il-Partit Laburista li għal dan l-aħħar snin għamel budget wieħed wara l-ieħor mingħajr ma daħħal miżura ta' taxxa. U għaldaqstant inħeġġeġ il kulħadd biex ikompli jikkontribwixxi biex inkomplu nissaħħu niġġeddu fih dan il-partit. Ekku, il-Partit Laburista li qegħdin niċċelebraw anniversarju u avvenimenti importanti l-100 sena mitwaqqif tiegħu kif ukoll il-25 sena mill-bidu mill-bini taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Però ma nħarsux lejn l-anniversarji biss, anzi nħarsu l-qudiem kif tistgħu taraw nkomplu niġġeddu xi ħaġa li tik viżjoni għall-futur. Din hija l-viżjoni li għandu l-Partit Laburista bid-donazzjonijiet tagħkom qed tkunu qegħdin tgħinu biex tagħmlu din il-viżjoni realtà. Grazzi ħafna Nolan, grazzi tal-kommenti tiegħek u tanki tas-Sindki u Konsillira minn ftit ieħor se nerġa' naqdu miegħek ukoll biex nisimgħu mal-nies dawk huma lili tat-telefon li huma hemmhekk bl-iskop li intom tagħtu donazzjonijiet biex il-Partit Laburista saqtlajt ħaġa. Xtaqt ngħid għal darb'oħra kuraġġ lil dawk kollha li din iseguna. Smajna ftit tal-ħinilu konferenza tal-abbarijiet mill-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Kien faċli huwa faċli ħafna mill-Oppożizzjoni tajjat u takkuża u sejjaħ għall-arresti tan-nies. Tajjeb li Adrian Delija jħares ftit madwaru u jinduna x'inhu l-passat u l-preżent tal-Partit Nazzjonalista u min irid jista' jkun arrestat minn fost dak il-grupp ta' nies li kienu preżenti ma' Adrian Delija. Nixtieq ngħid huwa dan, smajna wkoll il-Prim Ministru Robert Abela li huwa wkoll mexxej tal-Partit Laburista illi sostna kemm il-darba waqt il-konferenza tal-abbarijiet illejla illi jekk hemm persuni illi għandhom iwieġbu. Fl-istess ħin jekk hemm il-korp tal-Pulizija li għandha tinvestiga wkoll. Fl-aħħar nett infakkarkom ukoll illi anki l-persuna ta' Joseph Muscat wieġeb pubblikament fuq Facebook li huwa disponibbli għal kull ma jkun jista' jiġi mistoqsi lilu mill-korp tal-Pulizija u hemm files u dokumentazzjoni kollha biex juru dak illi huwa kontrarju għal dak li tkun allegat. Mela, sinjuri, telegrafikament qabel ma mmorru naxxar l-appell għal donazzjonijiet biex il-Partit Laburista. Jiena n-nies hemm barra li qegħdin iseguna din jarawna meta nħarsu li dan il-Partit Laburista li dejjem kien qiegħed hemmhekk biex jgħin lin-nies biex ikun ta' għajnuna ta' wens lin-nies hemm barra. L-istorja ma taraħħix illum. L-istorja tal-Partit Laburista bdiet 100 sena ilu fejn kont tara inti it-tallaba wara li spiċċaw minn żmien li inti spiċċajt ix-xogħol. Flok kellek pensjoni, inti kont tmur il-belt u tittallab. Inti meta kienet tkun xi ġurnata xita, ma kellek sick leave, ma kellek leave, ma kellek xejn, ma kellekx benefiċċji soċjali, ma kellekx il-pensjonijiet, ma kellek xejn, ma kellekx il-children's allowance, ma kellekx l-Ermolta, ma kellekx is-Simolta. Dawn kollha minnhom għax aħna nitkellmu fuq illum imma illum huwa importanti, ma ninsewx il-bira li dan il-partit kbir, il-partit glorjus li għanna u l-nies hemm barra ngħidilhom kemm jien gburi blażla li għamilt illi illum għandna mexxej il-Dr. Robert Abela illi huwa ċar f'dak li qiegħed jagħmel. Mexxej illi qed jgħidilna x'għandu jkun il-futur tagħna. Għatu d-donazzjonijiet tagħkom. Tħallux li l-Partit Nazzjonalista jipprova jifridna u jkissirna. Il-Partit Nazzjonalista u ħanispiċċa biha appell qabel tipponta subajk fuq in-nistana dur daqsxejn mal-kuxjenza tiegħek. Ara x'qed inti
lil Dr. Adrian Derija fil-kampanja tiegħu bħala mixxejn. Ara n-nista madwarek, u mbagħad wara li tagħmel dan l-eżami tal-kuxjenza, wieħed ikun jista' jipponta subaħ fuq ħadd ieħor. Telegrafikament, għax idimorru n-naxxar kollegament malaj. Karl, aħna bħalissa dejn niġbru għal-maratona minkejja li kienu momenti mhux faċli f'dawn l-aħħar ftit ġimgħat, però l-entużjażmu qiegħed hemm. Jiena nista' minn hawnhekk ngħid li kelli feedback trement, feedback tajjeb, in-nies huma entużjasti, huma ħerqana, perswas li nhar il-ħadd ħajkun hemm somma globali sabiħa u dan in-nies jagħmluh għaliex jemmnu fil-Partit Laburista, jemmnu fil-Prim Ministru li għandna u jemmnu f'din it-tmexxija li tant qed tagħmel ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Mela, wasal il-moment biex naqdu mal-lokalità tan-Naxxar fejn hemmhekk hemm Romilda Żgħar, pinsellimlek Romilda, serata tajba lilek u lil-naxxarin kollha. Insellem lilek Karl, insellem ukoll lilkom it-telespettaturi kollha tal-istazzjon 1 li bħalissa qegħdin issegwu l-programm Pjazza nilqawkom mill-lokalità tan-Naxxar. Aħna ninsabu hawnhekk flimkien ma' membri mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista biex inkunu nistgħu nkomplu nilqgħu aktar donazzjonijiet. Donazzjonijiet li nġabru matul dawn l-aħħar ġimgħat grazzi wkoll għall membri tal-kumitati li kienu qegħdin jagħmlu dan il-ġbir. Jien minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lin-naxxarin kollha tal-li laqgħuna hawnhekk, iżda mhux biss in-naxxarin, nixtieq nirringrazzja wkoll il-membri ta' dan id-distrett li huwa proprju it-12 distrett li ħadu ħsieb li jiġu hawnhekk illum. Fil-fatt ser nibda mill-ewwel billi nistieden l-ewwel kumitat li oġbu jagħmel ġabra min-naħa tiegħu mhuwiex parti mit-12 distrett huwa Ħaddingli li wkoll ingħaqad magħna hawnhekk illejla fil-lokalità tan-Naxxar biex jagħti donazzjoni. Flimkien magħna Konni, il-lejla tajba Konni. Lilkom ukoll. Fl-isem il-Kumitat ta' Ħaddingli għandi s-somma ta' 2895. Nirringrazzja lil dik li kollha u tal-Busket u nitlob il-min ma kienx hemm jipprova jċempel biex tiżdied il-daku. Nis-somma. Aħna anka minn forsi diġà tagħna nistidnuh biex forsi wkoll jerġa' jitħajjar iċemplinna. Mhux ħaġa kbira għax il-gvern qed itina ħafna. Eżatt. U dik hija xi ħaġa importanti ħafna. Meta tagħtu donazzjoni lil Partit Laburista, intom qegħdin tinvestu fil-futur tagħkom, fil-futur ta' uliedkom. Nafu matul is-snin il-Partit Laburista kemm dejjem ħadem għaż-żgħir, kemm dejjem ħadem biex liż-żgħir jollih dik it-tarġa u għalhekk huwa importanti li intom ukoll taqbdu dak it-telefon u intom ukoll iċċemplu biex tagħtu id-donazzjoni. Ħanaddu issa għat-tieni kumitat, il-kumitat mill-lokalità tal-Mellieħa nistidinhom magħna hawnhekk il-lejla. Flimkien magħna insellimlek il-lejla tajba. Ukoll fissem il-Kumitat tal-Mellieħa nixtieq li nwassal ir-ringrazzjamenti tiegħi lill-familji kollha tal-Mellieħa tal-kontribuzzjoni li taw kif ukoll dawk għamlu d-donazzjoni tagħhom permezz tat-telefonati. Is-somma miġbura mill-Mellieħa hija ta' 9370. Proset, somma verament sabiħa aktar minn 9,000 u jien minn hawnhekk nixtieq ngħid grazzi lil Mellieħin kollha. U issa ser ngħaddu għal lokalità oħra, il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar. Nisidnuhom hawnhekk flimkien magħna mill-lokalità ta' San Pawl il-Baħar għandna Leli Piżani kif ukoll għandna Kunsillier Carlos Zarb. Il-lejla tajba u kemm ġibtulna intom il-lejla? Aħna fissem il-Kumitat ta' San Pawl ġbanna somma ta' 2,000 euro. Però l-aktar importanti li nġabret minn miż-żgħażagħ. Jelli San Pawl il-Baħar qed jinvesti jissakka fiż-żgħażagħ li qabel laqas konna narawhom. U ngħidilhom grazzi u bqgħu waħdmu għall-partit. Proset. U dik hija importanti ħafna. Jien minn naħa tiegħi li nieħu pjaċir ngħidilkom ukoll issa minn San Pawl il-Baħar ġbarna dik is-somma komplu ċemplu. Nafu li San Pawl il-Baħar hija lokalità kbira, komplu ċemplu biex aħna jirnexxilna wkoll inkomplu nkabru is-somma li jirnexxilna niġbru nar il-ħadd li ġej. Ser ngħaddi issa ovvjament għall-aħħar lokalità li għandna l-lejl, ovvjament il-lokalità li ninsabu hawnhekk fija hija l-lokalità Naxxar, il-Kumitat flimkien magħna Dominku biċċabċipa Dominku l-lejla. Ġarraħal tagħna. Nixtieq nibda biex ngħid li bejna u bejn Ġuża Tawdex m'hemmx impika, aħna tnejn naħdmu għall-partit. Ġuża tħobb il-partit u jien nħobb il-partit.
Jien naħseb Dominku kull min jataw il-lejla, kulħadd iħobbu l-partit għalhekk qegħdin hawnhekk hux veru. Mawx bejnietna aħna. Ġuża hija ħabiba tiegħi u meta mmurawlix għandha mmur jien. Imma challenge tajba taħa tiġbor iżjed. Le, ma dirid ngħid. Nirringrazzja lin-naxxarejn li taw sehemhom, lill-membri tal-Kumitat dawk li mhumiex qegħdin hawn li huma il-Maurice Franz Malon u Edward Zammit Tabona. Nirringrazzja l-Michael Zammit Tabona u koll tal-ġabra sabiħa li ġbarna. U l-suppliers kollha tal-Captain Morgan. Is-somma tagħna hija ta' 108,000. Prosit! 108,000. Prosit tassew in-naxxar. Somma mill-isba, mill-ġbura hawnhekk, mill-Kumitat tan-Naxxar, verament grazzi lilkom ta' din id-donazzjoni mill-isba hawnhekk ukoll ċelebrazzjoni hekk kif jixraq minn fuq il-bejt tal-Gazin Laburista fil-lokalità tan-Naxxar. Prosit Dominku, prosit it-tim kollu. Ser naddu issa għas segretarju parlamentari Clayton Bartolos, segretarju parlamentari għas servizzi finanzjari u l-ekonomija digitali. Flimkien mija kollha fuq koll. Grazzi Domelda, grazzi lilek l-amministrazzjoni u hawnhekk fin-Naxxar ħaqhom prosit tassew il-kumitati kollha tal-ġabra li għamlu bħal dejjem kif ngħidu aħna partit b'saħħtu jfisser gvern b'saħħtu. U għalhekk nappella biex inkomplu nagħtu l-għajnuna tagħna lill-Partit Laburista. Qabel ma ngħaddi għas-somma nieħu din l-okkażjoni wkoll biex nawgura jum il-missier mill-aqwa lill-missirijiet kollha illi nhar il-ħadd ser ikun qegħdin jiċċelebraw jum il-missier. Mhux biss il-missirijiet l-irġiel, imma anke lil dawk in-nisa illi jridu jagħmlu xogħol u r-rol tagħhom ta' missier fil-familja. Tajjeb illi nirrikonoxxu anke dan il-punt u nirringrazzjawhom tax-xogħol kbir li għamlu. Romilda jiena flimkien mat-tim tiegħi ħdimna fil-ġimgħat li għaddew biex barna s-somma sabiħa ta' 1,000 euro sabiex bekk inkun nistgħu nkomplu ngħinu lill-Partit Laburista. Grazzi u l-kumplament tal-ħidma tajba. Grazzi ħafna lilek Clayton, grazzi mill-qalb tal-li toffru l-enerġija int flimkien mat-tim kollu tiegħek biex tkomplu tiġbru aktar donazzjonijiet bris il-Partit Laburista. Ħanaddu issa għall-Ministru tal-Enerġija u l-Immaniġjar tal-Ilma, Dr. Michael Farrugia. Il-lejla tajba lilek, Michael. Nirringrazzjak Romilda. Qabel xejn nifraħ il-Kumitat tan-Naxxarin kollha għal ġabra sabiħa illi ġabru, imma irrid nirringrazzja wkoll il-Melliħin u l-Pawlini illi wkoll għamlu l-almu tagħhom u jiena perswas illi kemm il-Kumitat tan-Naxxar, kemm il-Kumitat tal-Melliħa u l-Kumitat ta' San Pawl se jkomplu jaħdmu għal sa nhar il-ħadd ħalli jkomplu jħeġġu lin-nies jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom. Huwa bħalma qal il-kollega tiegħi Clayton huwa jum il-missier. Imma xorta ħanatu is-sem tagħna għax aħna il-partit nħarsu liħ ukoll bħala il-missier, bħala l-lom tagħna, bħala l-familja tagħna illi flimkien inkomplu naħdmu, ħankomplu nerbħu elezzjoni waħda wara l-oħra għax jekk ma nkunux fil-gvern dak li nemmnu fih ma nistgħux inwettquh. U allura kull donazzjoni sa tkun qedtejn biex inkomplu nimxu l-qoddim għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Il-bieraħ organizzajt team building għas-segretarjat tiegħi. U bej is-segretarjat biss u jiena tajt ovvjament is-sem tiegħi għandna donazzjoni ta' 700 euro. Grazzi ħafna lilek Ministru, jien minn hawnhekk dejjem inkompli nħeġġiġkom biex tkomplu tagħtu aktar donazzjonijiet. Qegħdin tindunaw il-Partit Laburista huwa magħmul minn bosta persuni differenti li kollha kemm huma jaħdmu biex jirnexxielna inkomplu niġbru aktar donazzjoni ħalli nkomplu nwasslu aktar il-messaġġ tagħna. Flimkien magħna wkoll l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista nibdew l-ewwel minn Dominic Grek, Chairperson Kummissjoni Idejat, jien minn hawnhekk Dominic nixtieq ukoll forsi jkollna ċans nieħdu il-kummenti tiegħek issa li bil-mod il-mod din noqorbu lejn il-maratona ta' nhar il-ħadd li ġej. Grazzi ħafna Romilda, però fuq kollox grazzi il-poplu kollu Naxxari li dejjem jagħmel lill-Partit Laburista kburi. Grazzi minn qalbna għaliex
il-kuraġġ u l-impenn tagħkom. Il-Kumitat Lokali ħafna drabi magħrufa li jagħmlu ħafna xogħol minn wara l-kwinti u naħseb illi mhux biss il-Kumitat tan-Naxxar imma l-kumitati kollha kemm f'dan id-distrett kif ukoll f'Malta u Għawdex qed jagħmlu xogħol impeccabbli sabiex il-Partit Laburista ikomplu miexi bil-ħidma tiegħu. Mingħajr dubju issa baqalna propju jumejn oħra f'din il-kampanja u nkomplu importanti li nkomplu waslu l-messaġġ li l-Partit Laburista għandu bżonn ukoll apparti l-appoġġ tagħna għandu bżonn ukoll l-appoġġ finanzjarju bħalma ngħidu tradizzjonalment f'dan il-partit. Il-ftit mingħand il-ħafna sabiex dak il-ftit illi jinġabar mingħand il-ħafna ikompli jgħin lill-Partit Laburista, ikompli jkun il-poplu tan-nies. Din is-sena qegħdin anke wkoll niltaqgħu propju fil-komunitajiet fil-pjazzett f'Malta u Għawdex biex nagħtu sinjal li l-Partit Laburista mhux qiegħed hawnhekk biss biex jiġbor il-flus, imma biex ikompli iħoss il-polz ta' dan il-poplu u jkompli jkun qrib in-nies. Grazzi mill-ġdid u nawgura li kulħadd inkomplu naħdmu sabiex dan il-partit ikompli jikseb iktar suċċess u jkompli jkun il-partit naturali tal-Maltin u l-Awġin. Grazzi lilkom. Grazzi ħafna lilek Dominic Koll ta' dak il-komment. Naddu issa s-Segretarju Eżekuttiv tal-Partit Laburista Catherine Fenech. Bla dubju Catherine, din hija naħseb l-ewwel maratona li inti kellek iċ-ċans taħdem bħala Segretarju Eżekuttiv tal-Partit Laburista. Kienet waħda impenjattiva ħafna minħabba li bdejna morru fil-lokalitajiet triq grazzi wkoll hemmhekk nirringrazzjaw il-Manuel Kuxkiri li kien involut fil-ġbir fit-triq li kif bdew għaddejjin flimkien mal-kumitati u inti l-esperjenza tiegħek minnaħa ovvjament li issa kienet l-ewwel maratona. Is-soltu fil-kampanja ġbir ta' fondi nkun qed immur niġbor li klin fejn uqgħod. Darba hija differenti, dort ħafna lokalitajiet, ħadd pjaċir immens, kienet ġerni li kienet vera progressiva u sabiħa. Nati proset u grazzi lill-Kumitat tan-Naxxar, jiena rar inkun bla kliem, imma millum vera ħallejtuni bla kliem, proset tassew, għax vera somma sabiħa ħafna, somma li ħatmur għal Partit Laburista sabiex jibqa' dak il-partit relevanti u jibqa' jagħmel suċċess fil-gvern u jibqa' jagħmel ukoll jibqa' jsir it-tiġdid ġo fih kif fil-fatt dejjem qatt ma jibża li jagħmel dan il-partit. Grazzi. Grazzi ħafna lilek Catherine. Bla dubju Lewis Gatt, Viċi President tal-Partit Laburista. Lewis, din żgur ma kienx l-ewwel ġbir ta' fondi li għamilna iżda kienet żgur ġbir ta' fondi b'differenza. Dan l-aħħar il-ġbir ta' fondi żgur ma kienux b'dan il-mod fejn bdejna ninżlu aħna mill-viċin, konna nafu li huwa żmien diffiċli iżda xorta waħda morna nħabtu bib-bib biex kemm jista' jkun il-persuni jagħtuna id-donazzjonijiet, residenti, ċittadini jagħtuna d-donazzjonijiet tagħhom. Il-kummenti tiegħek f'din il-maratona li kienet kemm xejn differenti minn tas-soltu. Kif qed tajt inti Romilda, ġifieri d-darba kienet b'loġistika differenti. Sabiex ovvjament nevitaw il-folol li jkunu kollha ġewwa il-kwartieri tal-Partit Laburista l-Ħamrun. Kien il-partit li mar ġo distretti u hija propjament xi ħaġa li ntoġbot. U pjuttost hemm dak il-feeling illi dal-metodu anka jintuża forsi għal ġbir ta' fondi oħra u forsi għal xi okkażjonijiet oħra. Lewis, inżilna aktar viċin in-nies. Konna aktar viċin in-nies, stajn iktar nisimgħuhom anke meta tawna donazzjoni stajna nkunu nafu huma mill-liema sitwazzjoni kienu jinsabu għaddejjin. U propju dali hu importanti li l-kumitati lokali tagħna u rappreżentanti tagħna tal-Partit Laburista ikunu mal-elettorat u jieħdu l-fil tal-elettorat. U dak il-messaġġ kemm li l-partit huwa twassal lill-elettorat u kemm dak li l-elettorat irid wassal il-partit huwa intom il-kumitati lokali u l-attivisti tal-partit irridu nkunu f'din il-funzjoni. Il-Partit Laburista parti kbira mis-suċċess tiegħu il għaliex kellu kuntatt kontinwu mal-elettorat u qatt ma qataw laqas l-għada tal-elezzjoni. L-għada tal-elezzjoni għalkemm kellu responsabilità tal-gvern xorta baqa' b'responsabilità u ħass il-bżonn illi jibqa' jisma' lill-elettorat u liċ-ċittadin. U dan kien propju parti mis-suċċess li kellu l-Partit Laburista. Għalfejn da ġbir ta' fondi. Ġbir ta' fondi għandna bżonnhom sabiex inkomplu nsaħħu l-partit u rridu nkomplu nsaħħu l-partit sabiex inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Mill-2013 sal-lum 7 snin tinħass il-kwalità it-titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies u rridu nkomplu nikkonċentraw fuq dan.
dak huwa l-iskop tal-partit u dak ħajibqa' il-mutur ewlieni sabiex il-Partit Laburista kemm bħala partit u kemm fil-gvern jibqa' jwettaq dawk il-wediet u l-proposti sabiex jara l-poplu Malti Wawċi jgħix ħajja aħjar. Ma nistax ma nirringrazzjax il-lokal tan-Naxxar u 12 distrett, għax fl-aħħar mill-aħħar in-Naxxar huwa parti minn 12 distrett ukoll. Grazzi u proset tassew, Mellieħa u San Pawl il-Baħar, sintendi fil-passat dejjem kien hemm ammonti konsiderevoli, darba jidher qisu l-inkiser ir-rekord mill-Kumitat tan-Naxxar u mill-tim ta' Duminku. Ningrazzjakom mill-qalb, naf li x-xogħol biex ikollok da' suċċess trid ikollok ħafna ħidma, ħafna xogħol, ħafna ġiri u dan kien ir-riżultat ta' da' suċċess sabiex tinġabar dik is-somma hekk sabiħa. Il-ġbir ta' fondi fadal sa nhar il-Ħadd, għada il-Partit Laburista ħajkun ġewwa Għawdex, ġurnata sħiħa sabiex jiġbor il-flus minn ġewwa Għawdex u l-Ħadd kull l-aħħar ġurnata minn ġewwa l-kwartieri. Ovvjament, wieħed jista' jagħti d-donazzjoni permezz tat-telefon, jibqa' għaddej permezz tal-programm Pjazza, hemm it-telefons jidru, dawk li jixtiequ jagħtu donazzjoni li għadhom ma tawx, jew jixtiequ jagħtu donazzjoni oħra jistgħu jużaw il-mezz tat-telefon sabiex jagħtu din id-donazzjoni. U żgur mhux se jiddispjaċihom. Dan huwa investiment fil-Partit Laburista. Grazzi lilkom, grazzi dawk li qed iridu ttuna, grazzi l kulħadd. Grazzi ħafna lilek, Lewis. Investiment fil-Partit Laburista bla dubju jfisser investiment fil-Maltin u l-Awċin kollha. Jien minn hawnhekk inkompli nħeġġiġkom biex tkomplu tagħtu donazzjonijiet. Grazzi lin-Naxxar li laqgħuna hawnhekk, grazzi l-membri tal-Kumitat li jingħaqdu magħna hawnhekk li apparti li kellna ta' 12 distrett fejn kellna in-Naxxar, San Pawl il-Baħar, kellna wkoll il-Mellieħa, kellna wkoll ħaddingli li joġobhom jingħaqdu magħna. Nixtieq ukoll nirringrazzja l-Ministru Michael Farrugia kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo li naqdu magħna hawnhekk il-lejla biex huma wkoll għenu biex ikompli jsir aktar ġbir. Grazzi l kulħadd tal naqqadtu magħna, grazzi wkoll lilek Karl dan il-kollegament ħajkompli issa l-programm Pjazza. Ciao ciao. Grazzi ħafna Romilda, grazzi mill-qalb lil-Naxxarin, grazzi għal dik id-donazzjoni spettakolari tagħkom. Ovvjament kif għal Dominku, ovvjament kienet referi għal dak li għattina qabel meta kien hawn Clint Camilleri fuq dak li fissirt bħala pika sportiva. M'għandi ebda dubju dak nafu nista' nixdu jiena illi bejn Dominku u anki Ġuża hemm ħbiberija kbira, però hija sana illi kun hemm din il-kompetizzjoni dwar min kapaċi jiġbor l-aktar għax beneficjarju fl-aħħar mill-aħħar huwa l-Partit Laburista le, Sinjuri. Li kollu kompetizzjoni dejjem tajba. Jiena meta kont segretarju Parlament tal-Kunsill Lokali kont nidhom ħanaraw. Nagħmlu kompetizzjoni ta' min jisbaħ lokalità. L-aħjar kunsill, ġifieri il-kompetizzjoni hija tajba. Jiena nemmen li biex tmexxi partit mhux faċli. Illum ma tistax tmexxi partit b'dilettantizmu, ġifieri trid tkun professjonali f'kollu, ġifieri jiena dejjem jew tarma jew iż-żarma. Ġifieri iż-żminijiet tal-lum u l-Partit Laburista niġbru daw il-flus kollha huwa partit b'saħħtu. Huwa partit b'saħħtu, partit li għandu maġġoranza kbira, ġifieri hekk wieħed jara s-survey sera l-partit aħna 3 kwartu huma kwart, ġifieri. Ma l-importanti mhux dawk in-numri għalissa għandna n-numri tat-telefon hemm tarawhom hemm kameraman. Hemmhekk qegħdin fuq l-iskreens tagħkom. Fuq l-iskreens tagħkom. ċemplu rridu nisimgħuhom. Jiena dejjem ngħid tara Karl, in-nies il-poplu Malti Wawċi meta jagħti għax ikun iħobb il-partit tiegħu. Però jekk il-partit tiegħu mhux qed iġib riżultati, nasa ngħid li persuna ma jagħtix. Issa, fi żminijiet li ġejjin qed noħorġu mill-pandemija tal-COVID u kulħadd tagħmel sagrifiċċji finanzjarji kbar, illum in-nies xorta qegħdin idaħħlu idejhom fil-but u jgħidulek jiena ħanati, forsi ħanati ammont iżgħar milli kont nagħti s-soltu, però dak huwa obbligu, dak huwa dover għaliex meta aħna il-mutur tad-dinja kollu waqaf salt, aħna grazzi għal dan il-gvern, grazzi għal Roberta Bela li għandu viżjoni, lilna salvanna l-impjeg tagħna. Aħna bqajna mixin, aħna bqajna naqilgħu l-ħobża ta' kuljum. Forsi naqas xi ftit,
l-introjtu fix-xahar, però salvajna. Fej pajjiżi oħra aħna minna affarijiet kbar. Aħna l-iżgħar pajjiż, però l-ikbar pajjiż li ġibna riżultati. Ekku, mela, ħamurru għal momenti ta' pariri kummerċjali niġu lura, u mbagħad nistgħu nikkonkludu għaliex il-ħin qed jafas u ftit ieħor ukoll hemm il-programm sportiv illi ħafna dilettanti qegħdin jistennew biex jaraw ukoll. Ibqa' magħna. Don't let hay fever cloud your summer. Claritin gives you fast, 24-hour relief from allergies without making you drowsy. Claritin, the world's #1 allergy brand, contains loratadine. Please seek further advice from your doctor or pharmacist. Read the instructions carefully. Introducing EcoHive Organic, a processing plant that will turn organic waste into compost and electricity. EcoHive Organic. Be responsible. Jien, bħalek, qed ngħix rutina ġdida. Qed inlaħħaq. Matter working mid-dar homeschooling ma' tfal nagħmel xirja online inlesti li l-familja nżomm il-kelb attiv inżomm kuntatt ma' minnu ħossib li nnifsi wkoll. Anke ngħidhom naqta' nifsi. Imnalla nibda l-ġurnata bil-Berokka. Tgħinni għall-enerġija u l-performance mentali. Berokka tgħinek tagħti prestazzjoni aħjar matul il-ġurnata tiegħek biex tieħu l-aktar li tista' mill-ġurnata u jkollok ġurnata verament tajba. Berokka. You, but on a really good day. Berokka tinxtara mingħand l-ispiżjar. Nintroduċu l-EcoHive Organic, impjant li se jitrasforma skart organiku f'kompostu elettriku. EcoHive Organic, be responsible. Ġejdi, x'kuluri l-ateka tiegħek? Bajda. Hekk mill-ewwel kont deċiż fuq il-kulur. Le, mill-ewwel le, meta tara l-kuluri tal-ateka, 8 kuluri li għandhom fuq l-ateka kollha jixirqula. Imma mbagħad għandek jagħmlu iktar il-body aktar unit, għandek il-color coded bumpers, il-door handles, ġifieri color coded ukoll. Imma mbagħad meta rajt il-bajda, hi karozza kbira tiġà. Il-labja tikabbar u jien dejjem xtaqt karozzek tidher massiva, ġifieri għalhekk mort tal-labja. Ara teknikament sejja ta' teka hemm 3 verżjonijiet, għandek 5 tipi ta' magni, ovvjament tiġi manual u tiġi automatic ukoll, hemm verżjonijiet ta' teka aktar sportivi kif ukoll iktar eleganti, eżempju bil-leather upholstery, bis-sunroof, ġifieri pratikament. Electric sunroof. Electric Panoramic sunroof, electric panoramic electric sunroof, l-edon u l-extras infiniti tagħhom li tista' tagħżel. Ta' eżempju għandek mobile charger inti wireless? Le, m'għandix mobile wireless charger hawnhekk. Toq tagħmel hekk u waqfek hawn jiena, naqbad u waqfek hawn. Dik kif għamilta? Ejjejtni, mennu, ejjejtni. Ejjejtni ta' veres, aħna qilbuha sport u nirrikki fis-suqien. Jaqgħu dan tiegħek. Ħallejtu warajk fuq ix-xatt loqom ta' sigaretti. Boros tal-plastik. Stiros u pożati. Bżieżoq. Tazzi tal-ġelat. Kollha b'xi mod jew ieħor qegħdin nużaw single-use plastic. Hemm bżonn li ma tibqgħux tħammġu l-ibra tagħna għax minflok ħut fil-baħar se nispiċċaw bil-plastik 4 tiem oħra. Ejja naraw se nagħmlu. Ejja ngħidu le għall-plastik. Għamilha għalija. U għalija. Ejja nkunu soluzzjoni. Mhux il-problema. Ejja nsalvaw il-baħar tagħna. Hemm daw il-gruppijiet Occupy Justice Repubblika ħafna minnhom nies jaqbżu minn dajsa l-oħra. Ma tiddejja il-membri tal-partit tiegħek huma attivi ħafna kważi kważi. Jekk tissemmi li xi ħadd. Ma tafx. Ma naf, lejlek, ma nafx. M'intix ittejx Malta mela ta'. Minuta. Occupy Justice, x'inhi relazzjoni tiegħek ma'? Skont ma' min? Ifhimni, il-telespettaturi mhumiex ignoranti. Dawna qishom qed jiżolawk. Naħseb li skorrett u maħbet tiegħi u naħseb għandi relazzjoni u magħna tajba ħafna. Go and pay your respects in court. Go to the police station and pay your respects there. Shame on you, bunch of crooks. U allura għalfejn għandhom il-nazzjonalisti jibqgħu jittamaw. Maratona ġbir ta' fondi. Għal donazzjoni ta' 15 euro ċempel fuq 5170 2053. Għal donazzjoni ta' 25 euro ċempel fuq 5180 2036.
Għal donazzjoni ta' 50 euro, ċempel fuq 5190-2060. Jew SMS b'donazzjoni ta' 6 euro u 99 ċentesmu fuq 5061-8900. Tista' wkoll iċċempel fuq il-Pledge Line fuq 2124-2620. Fissem il-Partit Laburista ngħidulek grazzi. Merba lura, għedin nisegwu program live mill-One Complex, parti mill-Maratona ġbir ta' fondi għal-Partit Laburista. Fadlunna l-axħar 6 minuti għabel ma nikonkludu l-puntata tal-lum ilna dejn ġima minn filaxija u bat waqafna l-aħbarijiet u komplejna filaxija u koll u għalda stantu importanti li dawn il-telefons rridu nisimgħu iċemplu għalix dan mhuwiex kapriċ, dan huwa investiment għal-futur ta'kom. Il-Partit Laburista huwa partit fil-gvern għandu bżonn l-appoġġ ta'kom. Tajtuħ appoġġ kostanti, qawwi ħafna fl-elezzjoni ġenerali, issa għandna bżonn ukoll il-finanzi bl-iskop li nkomplu insaħħu il-politika tagħna. Ekku Karli, somma sabiħa l-lum rajna somma sabiħa u kol minna xar, nselmu l-lum minna u nerġaw il-dominku. Bizna 300.000 fija, somma sabiħa ħafna, lek għanna nirringrazzjaw l-kull min tana, id-donazzjoni tijaw, pero nerġan ħedġeċ dak li għed fil-bidu. Fil-bidu għed id-donazzjoni tajjeb, pero ejja nkomplu meċu il-messaċ tal-Partit Laburista. Telefon minn daw, ħajċemplu, ejja, ċemplu, għankom dak il-numri, jemmek, sinjuri, ejja, ċemplu, għanisimawkom. Għax għaddejn, għapparti bil-telefonati, sintendi, għaddejn bibħabtu l-bibin, tan-nis. U grazzi u koll il-ħaddima kollha tal-Partit Laburista l-volontira, l-dawk il-nis li jagħmlu parti mill-kumitati tagħna. Issa, importanti, esperjenzi li kellkom minn nies li ċemplulkom. Max, kan naraw minn hawn fuq linja. Sekonda waħda. Hello, signora. Nis pratikament qegħdin niċemplu qed jgħidu kemm qed napprezzaw x'għamel il-Partit Laburista magħna. Aħna mhux per esempio 15 euro, 25 u 50 euro, aħna kukun nistaw nagħtu iktar minn hekk għax tant napprezzaw x'qed jagħmel il-gvern magħna, tant f'dan iż-żmien diffiċli aħna dan il-gvern sibnieh. U huwa proprju dak il-messaġġ li twassal il-Partit Laburista illi dejjem inkomplu niġġeddu u dejjem inkomplu nagħtu l-aħjar lin-nies tagħna. U tu pjaċir tisma' minn in-nies. Il-ġenerosità tan-nies mal-Partit Laburista hija xi ħaġa fenomenali għalija. Ma ninsewx ukoll nfakru l-programm tagħna, il-programm tagħna pjazza speċjali għada fil-għaxija fis-6 nibqgħu sejrin sa qabel l-aħbarijiet importanti. U mbagħad il-ħadd programm speċjali twil se jkun wara nofsinhar kollu fejn se jkunu mill-Ċentru Nazzjonali Laburista u se jkollu wkoll intervent hemmhekk ta' madwar 10 minuti fejn se nagħti kumentarju politiku wkoll. Mela, fuq għandi l-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis u Lien Castaldi Paris li huwa il-Deputat Parlamentari Laburista ġdid. Insemmilkom, sinjuri, għal darbora konklużjoni minn ħatakom l-appelli tagħkom. Jina l-appell tiegħi huwa nħeġġeġ il-kulħadd biex ikompli ċempel, ikompli jagħti d-donazzjoni tiegħu. Ftakru il-Partit Laburista huwa partit kbir, huwa l-partit li huwa hemmhekk għall-poplu Malti u għawċi kollu. Huwa l-partit li fi żmien tal-prova il-Partit Laburista kien hemm biex inkomplu nsalvaw l-impjieg biex il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnkom tkun ħajja li jixraqilkom. Ejja nagħmlu kuraġġ, ejja nċemplu, nagħtu dik id-donazzjoni għax bid-donazzjoni tagħkom tistgħu tkomplu tgħinu lilna biex aħna nagħmlu ġid għal pajjiżna. Jena minnaħa tiegħi inħeġġeġ lilkom li qegħdin isseguna qegħdin tarawna biex tkomplu tagħtu id-donazzjonijiet tagħkom. Kemm jiena gburi li nagħmel parti minn dan il-gvern, kemm jiena gburi li irnexxielna illi għaliex konna bil-għaqal u fandalna stajna lil dawk illi setgħu jitilfu l-impjieg tajnihom l-għajnuna. Dawk illi kienu għaddejjin mill-aktar żminijiet diffiċli tajnihom l-għajnuna. Ftit tal-ġranet ilu għamilna budget b'saħħtu biex insaħħu n-negozju. Kemm jiena gburi li fil-qasam tal-anzjani irnexxielna li l-ebda persuna anzjana jew anzjana ma tmutilna fil-ħoms tal-anzjani. Għad-differenza ta' x'ġara f'pajjiżi oħra. U allura meta naraw li għandna gvern daqstant bil-għaqal, wasal il-moment li dan il-gvern huwa mmexxi mill-Partit Laburista u allura huwa importanti li ngħinu lill-Partit Laburista. Il-bibien tagħna huma miftuħin għal kulħadd, aħna m'għandniex għalfejn namlu kustjonijiet ta' huma u aħna poplu wieħed, bandiera bajda u ħamra, jew ħankompli naħdmu flimkien ħalli nkomplu immexxu lil dan il-pajjiż. Grazzi ħafna. Silvio Parris, segretarju parlamentari, grazzi Lien Castaldi Paris li huwa deputat parlamentari Laburista ġdid.
Kemm interessanti, meta nara il-programm minnaw. Nara l-mistednin tiegħek fuq television. Imma insomma, esperjenza oħra. Konklużjoni għal-programm tal-lejla. Jina nirringrazzjakom minn qalbi għal dak kollu li din tagħtu bħala kontribuzzjonijiet bris il-Partit Laburista. Nirringrazzja lil dawn is-sinjuri hawnhekk li apparti li qegħdin hawn biex jagħtu l-ħin tagħhom biex jgħidu t-telefonati tagħkom, jagħtu l-ħajja tagħhom ta' kuljum fil-lokalitajiet fostna fil-lokalitajiet tagħna. Nixtieq ngħidilkom għal darb'oħra, kuraġġ hawn min irid jagħmel ħsara fil-pajjiż, però l-Partit Laburista dejjem sab il-mod kif joħroġ rebbieħ. Rebbieħ per-raġuni. Nolan, konklużjoni, ngħidulhom good night. Niltaqgħu għada u l-ħadd grazzi ħafna tad-donazzjonijiet tagħkom. Niltaqgħu fis-sitta. Ciao, kick-off minn ftit ieħor. It's time to welcome you back. It's time to relax and recharge, surrounded by pure luxury. We have prepared the hotel to make it as safe as possible and opened our doors with some great offers, starting at €150 per room per night for a deluxe Marina View room, including breakfast for two. Hilton Malta. ċertu ikel wasal arċ tużejjed fl-stonku li jista' jikkawża indiġestjoni jew ħruq ta' stonku. Reni jibdel arċ tużejjed fl-ilma u sustanzi naturali oħra. Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruq ta' stonku u indiġestjoni. Il-prodotti Reni huma mediċina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew spiżjar tiegħek għal aktar pariri. Minn meta tkun għadek żgħir, toħlom li tkun sit ta' dar. Ħolma li tibda tinduna li jiftit aktar ibsa milli tkun ħsibt. Hemm ostakli li jridu jinqabżu, speċjalment li finanzjar. Kemm il-fondi personali u s-self mill-bank huma essenzjali. Mill-fondi personali l-individwu irid iħallas id-depożitu li ħafna drabi jkun dak ta' 10%. Mingħajr il-ħlas ta' dan id-depożitu, il-ħolma żgur ma ssirx realtà. Għalhekk il-Gvern ħajkun qed iħallas b'self id-depożitu tal-individwu eliġibbli. Saħansitra l-Gvern ħajkun qed iħallas li max fuq dan is-self. F'din il-qabża importanti f'ħajtek, ħassibna hemm ħdejk. Għal aktar informazzjoni żur is-sit www.socialaccommodation.gov.mt. Golden Drop Extra Virgin Olive Oil. Made from the best Spanish olives. A distinguishable taste in every drop. For the love of food, Golden Drop. For the love of food, Golden Drop. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdila grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' €50 għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta. Kun miegħi għada fit-8:30 filgħoda għall-programm Better Living. Nadu talba, fl-isem tal-Missir u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Ġero, tajdin talba? Iju, mala le. Mulej, birek dan li kell li ser nieklu. Mela x'għamlet? Provat taħrab
U ħanajdlek tal-oħra issa mlita bi kbira d-darba. Mill-li qalt li ommi mhux provat taħrab biss. Mela x'għamilt? Serqet mobile ta' klient provat iċċempel barra. U nexxiela? Jisir rispondi. Nar ta' tnejn, il-programm flimkien ma' Nancy. Riċetti għal saħħa aħjar jew nkella riċetti Maltin. Nistidinkom tinaqdu miegħi fil-5:09 kull nar ta' tnejn. Dejjem fuq One nintaw. Ma' daqqatajn jirritorna b'sensiela ġdida. Dan is-sajf, għal min ikun jixtieq iżur postijiet ġodda, din id-darba tefa ta' ġebla biss il-bot minn xtutna u dan minħabba restrizzjoni ta' safar, post wieħed hemm. Mawra jew avventura f'qiegħ il-baħar. L-avventuri se jkomplu wkoll fiċ-Ċina b'riċetti ġodda li kulħadd jista' jagħmilhom fiċ-Ċina tiegħu. Kif ukoll se nżuru xi rsiżjed u ambjenti oħra siguri. Dan u aktar f'mad-daqqatajn mill-4 l-1 ta' Lulju. Better Living, kun nar ta' Sibt, fit-8:09 ta' filgħodu, kun miegħi Paula Vella u l-mistiednin tiegħi. Kickoff jirringrazzja lil Eyesight Opticians, Agenda, The Resident Membrane Center, Tutto Sport, TCTC Malta u Tours Planet. Lejla tajba u bi pjaċir nilqakom lura għal program Kickoff. Lura mhux bħalma konna mdorri qabel lura wara ġimgħa, imma lura wara numru ta' ġimgħat fejn konna weqfin bħalma wara kollox kien wieqaf il-futbol minħabba il-ċirkostanzi illi għandna idaruna bħalissa mhux Malta biss ma fl-Ewropa u fil-kumplament tad-dinja. Però issa il-futbol raġa beda forsi mhux bħal qabel bla nies naturalment li jagħmel differenza kbira, però għalmenu il-futbol qed jintlab u aħna ta'